kuku kelli namel xaġa differenti namela, l-uka ħaġa forsi kont noqgħod attent iktar fl-ikel dik biss. Jista' jkun li forsi my positivity jew daġġet mill-ammonjak, ma nafx. I don't know li Ta' 24 iż-żewieġ. meta Malta ħadet l-indipendenza tlift tiegħi. The island is bursting at the seams. Bil-telefon najdu kemm għal-buzz. Min waħda neħibbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Mela, tlaqna? Merħba l-episodju tal-podcast, illum fl-studio miegħi għandi l-Anthony Gullajmir li huwa imprenditur li għamel ħafna xorta ta' negozji differenti tul il-ħajja twila tiegħu. Anthony għandu 84 sena ta' esperjenza fuq din id-dinja u wkoll il-fundatur ta' Richmond Foundation li fih ħsibt bniedem li huwa ferm riflessiv, bniedem li ovvjament għamel ħajja fl-impriża allura jirriskja, jivvinta, jinnova, jesporta l-idejat, għal daqstant jiena ħerqan ħafna li naqsam din il-konverzazzjoni magħkom. Qabel ma nibda, l-azzjendi li għamlu dan il-podcast possibbli huma il-Browns, il-Maple, l-ISS, grazzi l-Apex Media tal-SEO, nirgrazzja l-Garmin, l-Kebs, il-Kutriko, l-ECRM li nfakkar magħhom għamilna dokumentarju dwar kif tiffunzjona l-Unjoni Ewropea u nħeġġitkom ħafna iżżuru l-ħolqa biex tarawh wara dal-podcast, intendi. Grazzi wkoll il-Kutriko, il-Go li magħhom qed nagħmlu l-produzzjoni tal-każin kull nhar ta' ġimgħa fid-9 ta' flaxija fuq Go TV Talkis Channel 100. Grazzi il-Welbies kif ukoll l-Stretta. Nfakkarkom jekk għandkom xi xorta ta' restorant, ta' bar, xi ħanut ta' divertiment, insomma, kelmuna, ħaqabdukom ma' Ġanni sabiex tibdew tistokjaw l-Stretta u jekk inti tmur fil-ħanut preferit tiegħek ma ssibx il-birra preferita tiegħek, li sintendi l-Stretta, saqsi għaliha ħankomplu nipproliferaw birra ta' kwalità. Patreon.com/John Mallia biex tissieħbu ma' din il-komunità splendida da' kollox ma' tiegħi artlaqna jien u Anthony Gullajmir. She got away għax had good lawyers u dawk kien għamlu xi blunders. Mela. Bat qabduh fuq biċċa xogħol oħra meta daħal. Bad kien għamel hold up. Hold up, daħal jisraq. Daħal jisraq Las Vegas kien. Ġifieri sadika it is like a travesty of justice. Għax da everybody knows that he killed his wife and her boyfriend, whatever partner. He got away with murder. Literally. Okay, dik il-bib ġifieri bdejna. Skużi? Dik il-bib li smajt ġifieri bdejna. All right, tajjeb. Jien niftakar kont niġu lura mill-iskola u kont noqgħod nara għax kienu xandruha fuq CNN. Niftakar Judge Ito, Johnny Cochran. Naħseb kien l-ewwel każ li kienet published. Li kien televised? Televised, jekk mhux se żball. Jista' il-każ iċċekkja jekk hux l-ewwel każ. Niftakar li kienet drammatika ħafna. Plus li inti l-ewwel darba f'ħajtek tiġi espost għal dawn il-figuri vera drammatiċi, il-protagonisti kienu vera drammatiċi mid-żewġ naħat. Niftakru ċar. U kien Mike Furman, tiftakru Mike Furman li kien il-pulizija razzist. Yes. U fottiwlhom il-każ, eventwalment u fottiwlhom. U bad kien hemm xi blunders il-pulizija fl-evidence, pereżempju l-Prince u dak qallu huma l-lawyers kienu tajbin. You pay good lawyers, and you get the best, and he got away with murder. U kien hemm ir-Race Rights għax ftit qabel kien ġrat ta' Rodney King, ma nafx iftakarx. No, that ta' Rodney King kien wieħed minn dawn l-ewwel videos ma kienux viral, ma kien imxandar fuq it-television stations kbar. Ta' raġel iswed illi ħarġuh il-pulizija mill-karozza. Yes. U bdew isawtuh. Baqgħu isawtuh. Dak qabel kien. Dik kienet ftit qabel ma kienet Rodney King u għalhekk kienet daqshekk infjammanti u kellha undertones vera razzjali it-trial ta' OJ għax kien diġà kien hemm l-irvelliet ta' Rodney King. Mela. Ted Bundy kien l-ewwel wieħed televised fin-1979. Ftit żgħira qabel ġifieri. Mhux ftit żgħira qabel, 79. Jiena kelli xi 10, ġifieri probabbli kien xi
93-94, O.J. Simpson? 94, eżatt. 93-94. Kien hemm ieħor ġifieri da ta' Ta' Ted Bundy, Ted Bundy serial killer. Mela, and ċentraw il-zom, ħana ġist l-ħar ħagġa, najt, inserta li jem series fuq it-tnej li huma kemm O.J. Simpson u kemm Ted Bundy li huma vera tajbin fuq Netflix. Għandu l-ħin wara dal-podcast jistajmu jardok. Mela, jien nixtieq naqba speċjal biografija tiegħek, naqbdu naqra l-istorja ta' ħajtek, però qabel ma speċta nibdew minn tfulitek u nibqgħu mixjin bil-mod naraw fejn naslu. Nixtieq tagħti naqra ta' spjega żgħira ta' kif tħares inti lej il-karriera tiegħek kemm fin-negozju, kemm fil-filantropija. Tista' tina naqra sommarju biex dak li jkun ma jafekx jibda jifhem għalfejn qiegħed hawn inti. All right. Mela, l-ewwel net, I am backed by 84 years. Ġifieri f'84 years hemm wieħed xi rakkonta u ma ħsibx tista' tagħmel summary hekk. L-unika ħaġa nista' ngħid li jiena kuntent ħafna b'ħajti, dejjem kont bniedem pożittiv, dejjem kont happy nieħu kollox kważi biċċajt. Dik importanti anke meta jkun hemm sitwazzjoni li hija pjuttost fejna ta' ċertu serjetà nipprova ndaħħal daqsxejn humor. U dejjem rajt ħadd interess fil-ħajja, very colorful life. Ħadd interess f'kollox, pereżempju meta kont sa nispjega later on, meta kont żgħir kont hu attivitajiet u jekk ikun hemm xi courses u dħalt fl-scouts, kont fit-territorials, mbagħad daw nights, kollox jiġifieri. So, yes, if I look back, ngħid kieku kelli nagħmel xi ħaġa differenti nagħmilha, ngħid l-unika ħaġa forsi kont noqgħod attent iktar fl-ikel dik biss. U forsi fix-xorb bija. M'għandi xejn, I do not have any regrets. U fix-xorb ukoll? Xalatur inti? U fix-xorb, ġifis nħobb l-imbit, mhux xi wieħed, I'm not an alcoholic, but I don't want to be misinterpreted. Pero yes, I like my drink, meta darba mort għand it-tabib għalli speċi do you drink? Għatlu socially, għalli how often is that? Għatlu every day. I mean, it's, you know, yeah, so, yes, fil-business kalli ħafna successi. Tista' tina lista żgħira ta' affarijiet li għamilt fil-business biex in-nies jifhmu. Biex ta' x'għamilt inti fid-dinja tan-negozju fid-dinja tal-filantropija li kont fundatur ta' Richmond, eċetera, eċetera. Okay. Kien hemm oħra affarijiet oħra wkoll fil-filantropija besides Richmond, badika dak l-iktar waħda li hija close to my heart. U l-iktar waħda kbira li għadha teżisti sal-lum, sa nitkellmu fuqha. Mela, minn meta kont xkejken dejjem kont naqra anka pereżempju niftakar one of the first books li forsi formali anka tots tal-ħajja tiegħi u nirrikomanda ħalli anka żgħażagħ Dale Carnegie, How to Influence People and Make Friends. You're inverted now, how to make friends and win over people. And influence customers. Meta għarajtu dak il-klib? Da kont għadni zaħir, ġviri, dejjem kelli dak l-interess. Jena kelli ħija kbir li huwa dana bibliofile, ġviri, bibliofile għal-min ma jafx, ġviri, kien għandu love for books. Kellu xi, mux kellu, hija sfortunatament ħallina, għandu xi 14 kellu, baqwem, ninsintendi, 14,000 ktib, kien avid reader, intelligentissimu, tajjeb, kien mana fil-biznis imma l-laf tiegħu iktar kienet da fuq il-kodba. U da meta konna żgħar, u kien jaqra kodba ta' ċertu li D.H. Lawrence, Homer u da. Jena kont naqra l-Bino u d-Dandi u Legals u dak l-affat li kellna dak iż-żmien. Però anka l-Dale Carnegie kont taqra? Yes. U anka meta kien hemm opportunitajiet ta' courses, kont niftakar għamilt kors fuq il-draftsmanship, kont għamilt kors l-studio ta' laboratorju ta' Barte, Industrial Chemistry,
kien hemm ċertu Dr. Borch kien jaħdem il-customs niftakar. So kull meta kien hemm l-opportunità that I improve my knowledge or dejjem konna ħoda. Dak iż-żmien ma tantx kellhom seminars u affarijiet u internet u tiftaħ. You don't have to go to course, tiftaħ your mobile, your laptop and you have a world of knowledge. Tajjeb dak iż-żmien da ma kienx jeżisti. Jiena twilit fil-gwerra 1940. Però dak iż-żmien pereżempju biex tibgħat ittra, tirċiv risposta wara 15-il ġurnata. Jom bat kellna l-cable and wireless, kien jiġi bil-mutur, ma nafx jekk tiftakru xiru id-dar, u kien hemm ikollu jisu strips, il-messaġġ kien ikun fuq strip bit-teleprinter. Stop, I came home. Dak kien jiġi bil-mutur. X'kien xi tip ta' fax ġifieri? Mhux fax, teleprinter dak mbagħad kellna aħna fil-business tkun isa magna u toħroġ karta twila bil-xisimma dawna l-ewwel wieħed li rajt kien għand ta' printing l-Express għax kienu jgħidu la teleprinter biex fejn jiġu jirċivu l-news minn barra biex ikunu jistgħu deka teleprinter. Mbagħad leħdina Ġifieri jekk kienu jirċievu l-aħbarijiet minn barra biex jistampawhom ma' Malta. Kienet x'ismu reel toħroġ il-karta mbagħad taqalek mal-art. So dak iż-żmien ma kien hawn xejn, ġifieri telefon biex tagħmel telefon barra ċempel overseas, l-net iddum kont iddum biex taqbdu, meta jaqbdu bagħad jgħidlek issa 3 sigħat oħra inċempillek. Dak iż-żmien kien la mobiles intendi telefon service kien very limited. Jekk imorru anka fil-domestic environment, ġifieri għandi niftakar jena mux fridge, kena bieċa ice chest blokka ta' sil ġo skora, kunem bottaħ ta' xikun jibda idub l-ilma. Mbagħad għad niftakar kena l-ewwel fridge Electrolux bitkun bil-petrol, bil-petrolju dejjem ġemmet, tifhem, qabel it-television, qabel daw l-affarijiet. Fridge li taħdem bil-petrolju. Bil-petrolju, il-fridge kien. U d-daħħan insomma ġieli. Imma id-daħħan meta ma tkunx qed taħdem jew. Le, xkun daqqiet ma nafx għaliex kif bil-petrolju, bil-parri titfalla l-petrolju u bil-combustion tagħmel daħna. Eżatti. Washing machine kienet ġifieri sejra hekk tal-gala, washing insomma. So deka hija l-atmosfera li tlajt fiha. Having said that, nista' ngħid li ħadd pjaċir. Ma kienx hemm ġifieri tbatija jew poverty, però ma kenniex lussu, alla meta improvjajna tidħol f'xi ħaġa ta' improvement ta' prezz aktar. Illum sfortunatament it-tfal għandhom il-lussu kollox mill-ewwel, alright? U konna nilagħbu. Konna mmorru noqogħdu niġru jew ġifieri outdoor u konna nitkellmu. Illum tmur ġo restaurant tara tfal jilabu bil-mobile or whatever, and there's no dialogue at all, which we know is very harmful. Għax inti jekk inti il-moħħ laqqas qed tuża your communication is just with your whatever, with the technology. X'tib ta' danni taħseb li qed jagħmel il-fatt li t-tfal qed jikkomunikaw inqas qed jilagħbu inqas qed jinteraġġixxu inqas. Ma rridx nagħmel jiena m'iniex expert, però għadni kemm rajt artiklu ta' Father Joe Borch kombinazzjoni. Li huwa chairman kombinazzjoni over warajja. Qed jgħid smartphones own us, we don't own them. Qegħdin skjavi tagħhom. Issa meta inti skjav ta' xi ħaġa, tajjeb, jekk inti m'hemmx interaction uman ma' persuna oħra, qed issir isek mechanical, ġifieri m'hemmx dana you close in a bubble with your device. Żgur imur kontra ħafna bil-prinċipji li kien jikteb dwarhom Dale Carnegie. Fil-verità, Dale Carnegie kien jikteb ħafna fuq kif għandek tfittex l-interazzjoni mal-nies, it-tip ta' interazzjonijiet li għandek tfittex, ġifieri żgur li traġit tiegħek kien ikun differenti ħafna li kieku twilid fl-epoka fejn. Issa dika ma nafx meta
Eżemmin għandi żewġ ħuti tlieta, konna jerbaħna tri boys u tifla. Kollha ħadna l-istess family upbringing, tajjeb. L-istess more edukazzjoni, konna morru għand il-ġizwiti għaw, Sanna Luigi, tajjeb, u tifla għaw tekret mur Dorotej. Pero l-karattri huma totalment kollha differenti. Issa dika minn xieġġej, mux mit-trobbija, ġifiri, ta' bħal meta, insomma, qabel kien hemm modern kulħadd minn daħal qassis, soru, jew il-papa per eżempju tiegħi. Ġifieri taħseb li ġenetika Yeah, I think so. Kien dilettant tal-mużika u xtaq jara lilu il-ħija nilabu ndoqqu. Konna morru lezzjoni għan xi ħadd, però ma kienx hemm għadna fiha jekk inti ma tkollokx passjoni. Għal xi ħaġa di mhux ħadd irnexxi, u fatti gave up. Għandu għandu il-flaut or whatever. So, nibda ngħid għaliex pereżempju jiena ħriġt dil-tendenza hekk. Tifhem? Meta konna żgħar, one of the li konna nilabu pereżempju, konna nilabu tal-business, konna nagħmlu fil-kamra tal-pranzu, mhux tal-ċina tal-pranzu, nagħmlu jisaħ boardroom, nagħmlu l-flix kien it-tazzi, u għetta bażu għed nagħmlu board meeting, għaddi niftakar anka l-isem. Xeta kelkom? U naħseb 9-10, qed nilgħu għaliex. Tilabu tal-board meeting? Tal-board meeting, għax tal-kumitat. Well, ħanajlek, aħna. Mintu kontu taraw il-papa jagħmel daw l-affarijiet? Isma, dak iż-żmien ma kienx hemm board meeting, il-board meeting kienu jsir waqt li konna tnieklu. Tajjeb, infatti, ommi kienet tajlu ħallihom jieklu salf għax dejjem jgħidilna kwestjonijiet waqt li kell. Għax ma miltek, għax dan hekk, tifel kien. U dak mhux suppost, inti waqt li qed tieħu, suppost m'hemmx il-xogħol ikun qed barra. Però konna dak jisu l-board meeting tagħna. Imma meta kontu tilabu tal-board meeting? Right. Lil min kontu qed timetaw għax ta' 19 snin il xi ħadd kontu qed timetaw. Ma ħsibx li the family business għax ma kienx jeb dak il-kobor ta' board meeting. It was a very small setup, ġifieri, it was kien ukum waħd orajt kellu l-impjegati, ma kellux meetings, ġifieri kien jagħmel kollox hu, kien jiddetta kollox hu. Infatti meta darba għatlu nistgħu għandna bżonn nibdew nintaqgħu, il-missiera tlusma mhux kollox waħda. Iva, nibdew nintaqgħu tajba l-idea biex ngħidilkom x'għandkom tagħmlu għatlu diġà. Dak ovvjament iktar tard fit-traġitt professjonali tiegħek. Mela, semmejt li inti twilit fit-tieni gwerra dinija. 1940. Tiftakar xi ħaġa dwar it-tieni gwerra dinija, ovvjament kont tarbija. Le, tiskanta. Jiena ngħidlek li l-attakki kienu sa 1943, ġifieri, għax imbagħad bdew imajnaw. U so kelli għax jiena January 1940, kelli xi 3 snin, niftakar ċarissimu riqet għajjimni ma nafx naħseb jew missieru da biex ninżlu fil-kurutur. Fil-kurutur kien ikun hemm aħna konna din fuq ninżlu isfel u jkun hemm linjam biex jekk jaqa' dak iż-żmien kien jekk jaqa' l-bini, il-ġebel ma almenu tiġi taħt linjam. It was a good idea. Issa jekk jaqa' tolenna ta' ġebel xorta ħajafġek, ma almenu jgħat mux direttament il-ġebel fuq, jek għandek linja as a protection. Bil-astri tal-linjam, un bat konna nistennew għax il-shelter tagħna kien aħna kena l-fabrika ngħidu l-kaza b'ħotteka, ġifri konna naqgħodu viċin bib ma bib fej kena x-xogħol. U l-shelter kien ġewwa, allora konna nistennew in-nies jidħlu. Un bat nidħlu aħna wara kena like a private quarter. U niftakar il-shelter, the feel, even now I can remember the feel, ma mux bil-biza, u nisma l-sereni, n-nis jgħidu Rosario, il-ton ta' Rosario titla meta jiġu l-ħsejjes tal-aeroplanu tal-bom fil-bozzej, u n-nis jżidu crescendo fil-preghiera. Crescendo motivata mill-ansjetà? L-ansjetà, jitla skont jisijow biex eżatti. Ma tiftakar l-istorbju? Niftakar ġuri searchlights,
qudiem il-postana u bil-barriers bil-barbed wire. I remember the Victory Kitchen, xismu celebrations, ġifiri dawka, pero kolla episodi ta' esperienzi ma' minar mux ta' biża jew ta' xi trauma. Ġifieri ma tiftakarx il-ġenituri tiegħek inkwetati jew beżana f'dak il-mument. I'm sure li ikunu inkwetati. Ma jiena ma niftakarx li qatt ħassejt xi biża. Ġifieri dik kienet qiegħda u dik il-nuqqas ta' biża isa dejjem matul ħajti, dejjem baqgħet mhux ma ngħidlek ma nibżax ta' mhux noqgħod nagħmilha tal-cowboy ġifieri. Kien hemm xi mbagħad nistgħu nirrakkontom later on, però basically dejjem kont nieħu things in their own stride. L-ewwel waħda inċident li kelli niftakar kont lajt ċitazzjoni kelli xi 12 jew 13 għax kont qed insuq bicycle mingħajr dawl. Rota mingħajr dawl kont taqla ċitazzjoni. Ejja, kont mingħajr dawl. Issa laqas kien hawn traffiku, ma insomma la ċitazzjoni u jiena New rajta di rajta ridikola li bina u ma tlajċ il-qorti u ġi polizija kien hemm warrant for my arrest biex norqod lassa. U missieri għallu speċi ma tarax u dana insomma. Anyway, però fil-ħodu il-polizija ġi għalija biex niġi żgur to appear, record, għatlu mux ħat bis li l-handkafsu. Nitraw fuq il-bassem u dana. U xorri naf insomma ma ġara xej, però dak kienet my first exposure in court. Li mbagħad it had to be followed, you know, when you're in business. Naħseb dik hija xi ħaġa li I feel very comfortable. Tiġi mat-territorju. I feel very comfortable. I enjoy going to court. Hija parti mid-drama tan-negozju. Per eżempju, skanta. Qabel ma mmorru għal dik il-parti tal-istorja. Semmejt il-missierek diversi drabi u semmejt il-missierek kellu kol kumpanija. Yes. Tista' spjegalna il-kumpanija x'kienet? Da il-missierek kien jagħmel l-amara, bl-Ingliż jgħidu cabinet maker, mhux mastru daxxa jagħmellek twieqi u da amara. U kellu l-impjegati ġifieri. U dak iż-żmien kien jagħmlu. Kemm kellu impjegati? Għandu kun kellu xi 4-5 xi ħaġa hekk. Kien għadu żgħid ġifieri, u dak iż-żmien kienet moda li fil-Kamra tas-Sodda jkollok setta merja. Waħda tonda bil-wings ngħidula. Insomma, jkun hemm ma nafx kemm il-mera fil-kax ta' Vanutużi, kulħadd ħares le. U l-amara tas-Sodda kienet lesta, imma il-xismu il-merja minn barra ma ġewx. For some reason, dak through an agent ma konx iġibhom direttament. Ġew di l-kopja, u meta saru jafu li da mhux komplut mingħajr il-merja għamlu plejtu insomma. Dana obviously it was a difficult time for him għax ma nafx jekk spiċċawx il-qorti u whatever. He couldn't deliver the complete product. Ma kienx torti jew. U dika il-problema ħada bħala challenge tajjeb, opportunità fija għal dana xitrid biex tagħmel mera. U bekk beda bl-idea nislet idea li għamel il-merja. Sab xi wieħed Taljan u għamlu partnership, wara ftit għandhom kellhom xi jgħidu ma insomma baqa' dana kien fil-1931. Imbagħad meta ġiet il-gwerra sintendi naħseb ix-xogħol niżel. U ma baqax mastru daxxa mbagħad qaleb kompletament fuq il-merja. Eżatti, tgħidux mastru daxxa kien jieħu għalih cabinet maker jgħid. Cabinet maker, jaħdem linjam le? Għax jagħmel l-amara, which is different. Sewa. Ma studax jagħmellek dak il-support, jagħmellek it-twieqi u jagħmel l-amara kien. Sewa. Bedrooms insomma. Imma bil-linjam kien jagħmel. Bil-linjam, yes. Okay, imma short cabinet maker ħajdu. Yes, all right, okay. Biex ma jħux għalih tat ngħidu, ma biex jidilli jew jagħmel li xi ħaġa. Mbagħad waqt il-gwerra ix-xogħol kien waqaf il-bejħ u kien nagħmlu xi xogħol għas-servizzi. Xarpnaw il-baljunetti, just in case li ħajkun hawnx invasion, dan niftakar jirrakonta li kienu tellawh ma nafx fej għaw kien sammizon blindfold u konna namlu silvering tal-searchlights għax dak jkollhom il-mera u dika bisħana jitmur
Ok. Tista' spiega il-proċess ta' silvering x'inhu għal mhux familjari. Silvering huwa it's a chemical composition ta' silver nitrate u kemika oħrajn titfaħħa fuq il-ġieġa u dika tifforma dak il-coating irqiq li jkun il-mera. Mbagħad tagħmillu protection biż-żeba għax inkella dika tmur. U dika tagħmel mera. Inti meta qed tara l-mera tara minn hawn il-silvering ikun hawn, ġifieri inti tħares minn hawn. Sewa. Tkun ħġieġa fil-verità. L-ewwel ħġieġa mbagħad titfala dal-coating. Meta bdejt xogħol tlaqt mill-iskola, spiċċajt mill-iskola u mill-kulleġġ u bdejt fil-business, jew infatti jiena kont mort tagħmel kors kif semmejt qabel għand laboratorji ta' Barte fuq Industrial Chemistry u kienna CEO Taljan kien jagħmilha hu dil-mistura li tissir kull filgħodu u dak kien jarani li nuħu interess u għallimieli di sama tal-limili, m'hemmx xi rocket science ma I used to feel very important qed nagħmilha jiena. Għax inti kont dak li għandek ir-riċetta. Qabel ma mmur l-uffiċċju ġifieri fl-istess l-ewwel kont imur nagħmel di, nibla bela ammonjaka ma jidħol li saw ġifieri sa moħħi għax ma kenniex extractors u fuming cupboards u dak iż-żmien. Nimmaġina li huwa tossiku le. Żgur, ammonjaka meta xi ħadd jistordi jagħmellek ftit biex tqum tiġi tixxokkja ġifieri tidħollok fil-brain. U ta' insomma. Kellek xi side effects ta' dak il- Jista' jkun li forsi my positivity u daġġet mill-ammonjak, ma nafx. I don't know li xejn mhu xejn jekk speċi għax ġili urtajt in-nies with my indifference, ġifieri, dak issa niġu daqsxejn għalih anke il-mara. Għax ovvjament biż-żmien li aħna bdejna nintebħu li hemm ċertu affarijiet industrijali, ċertu kimika li tagħmel ħażina l-bniedem. I suspect. Le ħanajlek di. ċekkja kemm tossika dil-ammonjak. L-ammonja, actually, meta xi ħadd jistordi, iġibulek fl-ixkun żgħir u jagħmlulek hekk biex iqajmu. Biex tiġi ftijak. So jiena jisni kont isnet nieħu xi doża ta' xi stimulant. Kuljum. Kull filgħodu fis-seba ta' filgħodu. U speċi kien għal daka sigriet jekk xi ħadd irid jagħmellek xi ħsara, jekk di tkun ħażina l-produzzjoni tal-medja tal-ġurnata kollha tkun ħażina. Alla kien jisu like family secret well guarded. Ma jgħat imma jena, kull filgħodu ma nistax insiefer. Lelex di ma nistax tagħmelha tissir fresh kuljum. Mbagħad I looked out, niftakar kont għamilt arranġament ma' di Saracino Glotz, di family, il-professur. Kont tafil ta' Saracino Glotz inti? Kollha ġew jaħdmu miegħi, Anthony, Carmel, part-timers ġifieri biex jagħmlu di biex jiena nkun nista' nirrilivja nagħmel affarijiet oħra. X'jiġu minn Peter dawn nies kif semmi? Ħutu. Mario huwom ukoll? Le, dak mhux huwom, dak kuġin. Anthony is the dean now, the head of the pharmaceutical department, professor. U dan mbagħad mal-Amerika għad tista' kif ħanamlu u ġab li l-ħuħ li kien l-agrikoltura. U mbagħad ħuħ raġa mar l-istudja wkoll ġab il-Franco. Franco u x'ismu Franco da li semmejt qabel it-tnejn mejta u fadal Anthony. Anyway, u dan insomma cutting it short, darbat nara ktib u dal-formula s-siba, ġifiri naħseb anka tfittxa fuq l-internet, ġifiri m'hemm xejn family secret, pero tatni ċertu soddisfazzjon u ċertu jisu like importanza. Issa fuq l-ammonjaka niftakar, kien hemm incident fej għatlek renna shelter, wara spiċċat il-gwerra da shelter konna nużawh biex nistorjaw daw jgħidu l-tameġġana taf xini? Tameġġana hija very large kbir li kienu blammon da xkonna ġibaw da biex ħaddu ġibu fliexkun. U darba n-num ma nafx ġara. U nara kulħadd ħireġ jiġri l-barra. Infaqa xi ħaġa ma qed ngħidu tameġġana ġifieri jisek għandek tanker, mhux qed ngħidu sa ftit, għax jiena kont nagħmel ftit. U kulħadd jiġi barra. U jiena ma nafx kif, għax I was used to it, isni mjun, inżilt u ma nafx għamilt biex like dampen fajt il-ma jew għalaq bib, ġifieri fej
kulħadd ħareġ jiġri, is-sur Tony kull minn niżel fix-shelter mal-ammonjaka. U ħaġa tlajt, ma ġifieri hemm xi ħaġa fiha dina issa narawha once li għajjim il-kurzità. Nibdew naraw it-traġett tiegħek, nibdew naraw jista' jkun li dan huwa l-mod li inti tinteraġixxi mat-tensjoni spiċċa. Jista' jkun dik ukoll. Interessanti ħafna. Xtaqt insaqsik, però f'din l-epoka speċa Malta ma kien hemm xejn fil-verità, fis-sens meta kontu tfal intom, ma kien ħafna faqar. Missierek kif għalfejn taħseb li rnexxielu missierek jibni kumpanija, jkollu l-impjegati. Da bil-fors li kien ambizjuż, ġifieri, ma tagħmilx daw l-affarijiet, kien koraġġuż, tajjeb, u episodju interessanti ħafna li waqt li huwa qed jagħmel il-fabrika u l-xogħol tal-merja, dejjem kellu a sideline ta' trading ġifieri kummerċ, per esempio, konna nieħu l-aġenzija ta' cranes, ta' forklifters, ta' Dexian slotted angle, u dejjem kien jimporta, separate from the manufacturing, kienna kumpanija oħra. Però waħda li kienet impressjonatni li kont jgħat miegħu il-belt, kont għadni żgħir, u kienet jara x'Italjani jaħdmu fuq il-construction dak iż-żmien li kien l-embassy, u kienet jagħmlu travu bil-sistema li għajdu la pre-stressed. Pre-stressed huwa ġifiri sistema ta' kostruzzjoni li tista' tagħmel Malta qatt ma sar dal xogħol u ra l-potenzjal ta' dis-sistema u ħal aġenzija tal-equipment biex tagħmlu il-pre-stress. Il-pre-stress huma dawk il-planki ju? Well, anka dawk il-planki, dak iż-żmien ma kienx il-planki, kien għadhom ma ħarġux il-planki, il-planki li huma dawk bit-toqob, dak kien għadhom ma sarux. Il-pre-stress huwa tista' tapplikah f'ħafna tip ta' ġerment f'daw il-large beams. Infatti l-ewwel job tagħna li għamilna niftakru ċar huwa dak il-bridge għadu jeżisti sal-lum, meta inti ġej mill-belt u d-dura l-taslima, hemm biċċa tagħna żgħira bil-bridge qabel l-stage kif iddur. Kif tinsem il-bombi, ma ġemp il-bombi. Eżatt, dak. Dak kien l-ewwel biċċa xogħol kien dak il-point. Yes, dak il-point. Issa li ġara. U konkos ġifieri, konkos imma jkollu daw il-wires miġbudin li tgħad il-pre-stressing tagħha. Li ġara. U li tagħmlu iktar sod allura. Tagħmlu iktar sod u jista' ikun irqa' pereżempju trafu bil-pre-stress ikun ħafna inqas minn trafu normali u fiha ċertu advantages. X'inhu ma x'vantaġġi għandhom? L-advantages huwa li you reduce il-ħaj, pereżempju jekk tittamel travu li jispanja biex ngħidlek 50 pied, pereżempju, trid tagħmillu kolonna fin-nofs, all right? Bil-sistemi normali li jeżistu Malta żmien, bil-pre-stress ma jkollux kolonna. Allura għandek iktar spazju miftuħ, il-travu jkun iktar baxx, ma jkunx iktar oli. Li ġara però biex inkom l-istorja li dana ħadd ma interessa ruħu minn dawk il-kontrattu li jeżistu dak iż-żmien u mbagħad kien approċċjat minn ċertu perit. Issa nsemmih Perit Lewis Nawdillum il-ġurnata mhux qiegħed magħna u qallu sma' qallu għax ma nagħmluhiex aħna. U kien ippreżentalu tlieta oħra, ħarġu xi 250 lira ta' biss ġifieri u għamlu dil-kumpanija tal-Princess Concrete Malta Limited. L-ewwel waħda u dak l-ewwel kien l-ewwel xogħol. It-tieni wieħed kien il-bridge li joħor ta' fejn il-mużew. Hemm biċċa bridge oħra fejn il-mużew Preka, il-Bla tal-Bajda. Ponti ieħor hemmhekk. Ponti ieħor, żgur, naddu minn taħtu, żgur mela. Qatt ma tajt każ. Żgur. Żgur. Orajt. Daw kienu l-ewwel xogħlijiet tal-Princess. Imbagħad eventually konna introduċejna il-planki, dik kulħadd jafhom. Illum il-ġurnata hemm xi 13-il ditta jagħmluhom daw kollha għamilna l-ikbar biċċa xogħol li għamilna bil-travi kienu l-airport, il-runway. Dak it-tunnel sitwal intu sejjer għal żurrieq u fejn l-estiem dak
to very La long darba tunnels. taqbizhom tmur lej iż-żurri, rendi ħal-kirkop, l-esti. So dika għalija li da messiri mill-data meħġiex tal-merja, mux perit u mux kontrattur u ra l-potenzjal ta' da. Dik għalija hija xi ħaġa x'isima. Hemm raġunijiet oħrajn għalfejn taħseb il-missierek irnexxielu fis-sens semmejtek kien kuraġġuż, kien ambizzjuż, kien naqra viżjonarju qed tgħid ukoll. Kien. U l-oħra dana orajt meta jkollok dat tip ta' xogħol, it's not a one man band, dejjem għandek bżonn in-nies. Waħda mill-dik tiegħu kienet li dejjem irrispetta tajjeb l-impjegat u kien jinżel fil-livell tagħhom u burji kol maħħom, ġviri kien kważi too much li titizzom ċertu linja ma u kien jidħol fil-qalb tal-impjegat. Allora, meta inti għandek il-workforce tijak li tħobbok bil-ħadd għax is-sur salf tira, sur salf nieżel. Ġili kunu jgħajjat, pero kunu jafu juqot jgħajjat, kunu għajdu kelb jimbaħu ma jgdimx. Jitlaqlu, ma kellux il-ħila, per eżempju, ikeċċi l-ġaħat anka fuq disciplina, ġifieri, li sometimes it is important għax il-kissib ġaħat li temma ġaħġa ħażina, den ħatkun xismu ħażin tajt isma dana għala jiena nistamel bħalu. Il-nis japprezzaw jekk inti tkun sakemm you are fair. Fair discipline is appreciated. Meta konna l-kulleġġ, kienu konna xi teacher jibes imma fair konna nirrispettaw. Meta kienna wieħed father ngħidulu l-ħaruf. Isu kulħadd miskejn kon jiddispeċina għalih. Isu mhux jitmelu, you take him for granted. Qed tifhem. Ma jkollokx rispettu. So dika naħseb kienet parti x'ismu naħseb li xkun qed forsi għajdu hemm xi daqsxejn lak fihom ukoll dak veru, kun hemm lak, però basically kien dejjem ifittex. Qed tifittex l-opportunità. L-opportunità. Niftakar inċident darba jagħti l-Knisja ma jafx qed jismada żgur. U għalli fakkarni għalla ngħidu l-kappellan għall-scaffolding għax kienu jridu jisbax konna nġibu l-scaffolding. Ġifieri moħħu dejjem hemm jaħdem biex jara kif ħajamel il-kummerċ. Eżatt. Di interessanti għalli li għat li. Mbagħad per eżempju kien moħra, mhux ma kienx l-idea tiegħu, però he was the first one li aħna li għamilna ċerta fedejjem il-finishing blinds. Aħna u Joinwell, ma nafx minn beda zatti jekk hux Joinwell qabilna, were the first people to produce finishing blinds. Idea tiegħu. No big thing bħal dak iż-żmien tagħmel finishing blind kienet xi ħaġa. Mbagħad konna meta dħalt jiena konna improvjajna l-prodott, eċetera. Kien pereżempju. Min fejn kien iġibhom pereżempju dawn l-idejat? Ma I don't know. Kien isifer ħafna? Le ma tantx kien isifer jew forsi I don't know, ma nafx. Mbagħad pereżempju oħra dena ma kienx idea tiegħu, però kien kuntatt ma ħdiet something about it. Jista' jiġi xi ħadd jgħidlek kien nagħmlu hekk, jgħidu iva ma tagħmel xejn. Kien għamel il-Prozan li kienet l-ewwel ditta f'Malta li nagħmlu l-tajjar, il-baby diapers, affarijiet ġenital. Varja industrija. Yes, minn ħġieġ konkret, minn konkret. Ta' tajjar. Tajjar u hemm xi ħaġa li taqqadhom kollha daw l-industriji kollha. Jew sempliċement u kellu dil-ħila li jara opportunità u xi ħaġa li għandha bżonn is-soċjetà f'dak il-ħin. Ra, saħli mbagħad li dik ħadd jiena għax fil-bidu ġifri just l-idea u bidea mbagħad jiena bdejt meta dħalt u espandejta, ikun hemm problema il-prodott tagħna dak iż-żmien kien hawn prodotti Ingliżi. U biex tikkompeti bi-prodott Malti ma' an established name. Jisu kif kellna fiċ-ċokolata. Tiftakar. Per eżempju, għandek il-Mars u għandek id-Deserta. Dak kulħadd jiftakar għada. U minnhom kien hemm proibizzjoni li tal-Mars.
Żgur, le, Biex le, inkunu da- nistgħu kien hemm- nimbuttaw le, il- Mhux tal-ma, ta' kollox. dak Ta' iż-żmien. ta' ċikolata minn barra u tal-affarijiet. Ta' import substitution. Ġifieri dak iż-żmien pereżempju ma kontx tista' ġib merja minn barra. Sewa. Ma- Fuq il-prodotti, dik kienet fuq il-prodotti kollha. Min qed jagħmel xi ħaġa Malta, tajjeb, there was a protection jgħidula import substitution. Jekk qed timporta tires u mur jiena u l-gvern jgħidu ħnamel tires, ma jidħlux iktar tires. Imma inti il-gvern tipperswadih li inti ħatamel tires tajbin. L-ewwel ma kienx jagħmel l-import substitution qabel ma tagħmel it-tires. Sewa. Qed jiena nkellmek bħala konċett. Il-konċett kien anything that is made in Malta kien itik protection. Ma tantx kienu jidħlu fil-mirti jekk hux tajjeb jew le. Dak hekk kienet. tajjeb. U jekk xi ħadd iġib kollu raġuni biżejjed li pereżempju biex itih il-license biex iġiba, jiġi għandek u tifferma l-right all right. Pereżempju kun xi ħabib tiegħek. Sewa. Jgħidlek u jgħax da forsi ma tagħmluhiex kullu differenti jew da tiffermalu jtih il-license. Issa qabel Biex jikkompeti miegħek anke f'Malta ġifieri qed tgħid. biex jista' importa. Le, biex importa for his own use, per eżempju hemm ħanut. Okay. U ma jkunx jista' jġib u aħna jew għax m'għandniex jew ġa jew għax ta' barra jagħmluhom jkunu standard shops. Jiġu għandek, mhux għandi biss, għal dak kollha, ġifieri għal l-importaturi kollha. U ġieli jkun hemm exemption jekk il-manufacturer, local manufacturer, itieħ permess jiffermalu li t-istada, għant il-gvern u dak ħalleħ jidħol. Kien hemm dak it-tip ta' kontroll biex jgħin l-industrija lokali. Kif tħares leja din il-tip ta' policy? Ħanajlek, tajba u miex, imma għal dak iż-żmien forsi kienet neċessarja biex tagħti palata lill-industrija Maltija. Jekk immorru ftit qabel, hemm xi ħaġa aktar illum ta' dak kien hemm policy ta' monopolju. Ġifieri monopolju kien li ħadd mhux minn barra, anke Malti ieħor ħadd ma jista' jagħmel il-merja. Kellna monopolju on the manufacture of mirrors. Can you imagine? Dak il-monopolju li kien igawdi għalih, gawdi minnu kull tip ta' negozjanti, ġifieri jekk jiena nagħmel. Yes. Iva, kuku ma nafx minn ftit kellhom għax dak iż-żmien ftit kien hemm industrija niftakar tal-bottuni. Aħna kellna monopolju ieħor, but it never really took off to manufacture steel windows, baddew iġibu minn barra daw jgħidulhom ta' Little Hope, qabel ma daħal l-aluminium. Ġifieri, yes, kien hemm policy jekk inti ħadd tagħmel xi ħaġa tajba u ħażina, tajjeb. Tajba ħażina bħala kwalità tgħid. Bħala kwalità, qed ħanejnek u dika veru tatna spinta biex obviously għax kinti ma sax tikkompeti ma xismu, ħanajlek kas. Imma bejnietkom stajtu tikkompetu? Le, laqqas Malti. Fissess, le naf li l-liġi kienet tgħid li mhux ma kienx permess li tikkompetu, imma ma taħsibx li kienet tgħin iktar l-innovazzjoni jekk stajtu tikkompetu bejnietkom. Eżatt, yes, ma l-policy dak iż-żmien kienet biex żgur inti tinsisti u tidħol għaliha qed titik protection totali. Darba minnhom. Dik il-protection totali kienet kontingenti fuq li inti tilħaq ċertu kwalità jew tipproduċi ċertu volum. Ma tantx kien hemm kontroll fuqha, which is really kvettajt inti biex edha ġeżu. Ideali għal-konsumatur. Infatti niftakar kien ikollna klienti li kienu jisawtuni biha. Jgħidu, inti ngħidu pereżempju 15 days oħra jkun 15 days, li taf għalfejn tagħmlu hekk għax waħedkom. Anke prezzijiet kemm għolja, taf għalfejn tagħmlu hekk għax waħedkom. Naħseb kienet isserraħlek ftit rasek imma li ħadd ma jidħollok fl-għal. Żgur. Ħanajlek darba minnhom bdejt xi ħaġa żgħira. Konna I was approached minn xi ħadd biex nagħmlu dawna il-pads taf meta tagħmel ECG jew da ma jagħmellekx da l-ġel u mbagħad jagħmellek dik il-ġismu l-buttuna li teħel miegħek. Biex teħel miegħek. U dak bdejt nipproduċihom hawn. U l-feasibility study kien qed ngħidlek first class, jiġifieri il-magna ġiet kellna teknoloġija ma kienx magna kbira, ta' ma kienx investiment kbir. Kont għamilta ma' żewġ partners. U għamilna l-ewwel order, tajjeb, f'daqqa waħda
ma stajniex nbjaw iktar. The big manufacturers, 3M, they knew, they found out what we were doing, they outpriced us, għedu dawn nkisruhom, baxxew il-xismu biex joqtluk. Ġifieri, hemmhekk qed issa dan aħna ma kienx hawn il-produzzjoni tagħna ma kienx għal Malta, l-export għax ta' kwantitajiet kbar. Ġifieri għamilna il-feasibility study tagħkom kienet proġettata fuq l-esportazzjoni. Ġifieri ġiet ngħidlek meta tkun żgħir fil-economies of scale ma tistax tikkompeti mal-manufacturers. Mal-industri li huma stabiliti. So hemmhekk ħanajlek meta kellna tat-tessuti Malta bekk ser dak iż-żmien issa dik m'għadix x'eżemax qabel kellna cheap labor u konna competitive, però kien hawn ċertu protezzjoni. Issa llum il-ġurnata bidel kollox, u speċjalment bliju, u kif qed tajt inti il-competition is-healthy, il-competition ġalek li timprovja l-prodott u tagħmel affarijiet aħjar, prezzi competition, prices u kollox. So jiena aħna nitkellmu fuq perjodu meta Malta l-industrija kienet assolutament niftakar kien hemm xi fiera, kienet tkun Chamber of Commerce tal-Ingwanti, kien hemm Farsins bħala birra, tal-Buttuni, veri xi Amara, ma kienx hawn industrija daw ma kienx hawn l-SGS u daw tal-aviation u daw l-affarijiet, kienet veru bażi. Dix imur naqra lura nerġa' biex nistaqsi dwar ir-relazzjoni tiegħek mal-papa. Biex inti missierek mill-bidu kien jinvolvik fix-xogħol? Pjuttost mhux hu jinvolvina, jiena ħadd l-inizjattiva. Sewa. U kont nara li basically kien hemm ħijal kbir li kien ikun li għad fil-business, però naħseb per-rispett kollox ħija l-ġurnata madux magħna, il-passjoni ta' ħija ma kienx fil-business, kien jagħmel xogħol first class, ġifieri, imma qatt ma ħareġ b'affarijiet ġodda innovattiva. Jiena bdejt ħafna ventures sabat nitkellmu fuqhom u kellu dil-biċċa xogħol tal-aluminium, kien jagħmel sigħat twal, kien jagħmilha tajb, però kien jibża daqsxejn. U naħseb il-laf tiegħu kien ir-riċerka, l-istudji, infatti da ħija meta kien żgħir kien daħal mhux għax reliġjuż, kien semma bil-kompetizzjoni ta' International Bible Competition l-Iżrael, meta kien għadu tisir, kien hemm dak iż-żmien Golda Meir president. U da daħal jistudja u ġie l-ewwel hawn Malta. U għaddi niftakar li missieri sada ma kienx żgħir kellu 19, ma btux marru kien hemm il-professur Zarb niftakar tad-Dominikani u Batumeo. U fit-Time Magazine da kien ġab li Paul Gulamir from the tallest, the youngest and tallest competitor, xejja kien xi 6'3". U ġiri bħala da ġi qabel tal-Italja bħala placing. Ġveri dejjem kien studju, bat kien qabad xismu, kien sar awtorità fuq San Pawl, taf kien hawn il-kwestjoni jekk San Pawl kraxja xi Malta jew le, l-Ankrelista Abu San Tomas. Eżatt. U dik il-kontroversja. Eżatt, u kien ġifieri xubbat kien żewġ Ġermaniża ħija u kien jitkellem bil-Ġermaniż u debates ġifieri għandu papers. So that was his xismu. U kien iktar studjuż. Ġifieri u kien involut fin-negozju qablek, jekk qed nifhem għax hu ikbar minnek, ġifieri assumej. Flimkien ta' sena flimkien. Sena biss kien hemm. Però l-interessi vera tiegħu kienu il-kodba, l-istudju, r-riċerka u d-dibattitu. U kien jinkweta ruħu. Fuq il-negozju? Ejwa, kien jinkweta ruħu. Dwar xiex? If something goes wrong, anka jekk pereżempju jiena dħalt f'xi linja ġdida, fiex ħadd tidħol dik mhux linja tagħna. Meta kont tuħdaw ir-riski, inti kont qed toħodhom għan-nom tal-familja kollha jew? Le, skur, of course, skur. Sewwa. Jiġifieri u kien ikollu hekk da tip ta'
dibattiti, forsi diskussjonijiet. No, basically. Kienu jafdaw fik. U mħarix najda għax tider ħazina li sni namel li rrit, pero kont najdilom, ma mux nuħu permess. Kont najdilom xed tamel, mux jekk ux se tamel. Eżatt. Pjuttost kont najdilom xamilt, which is not the right way to do things, pero. Għalfej tajt it's not the right way to do things, għax fil-sens ħajtek imxiet tajt. Iva, minti suppost t-diskuti u t-dialoga. Pero jekk għan iġin kelmek, u naf li ħajkolli negativity, najt għalfej għan nitkellim. Aħjar namela Umbat, Diskuża ruħek għala problema wara. Le, nista najt, wahda kienet marret ħażin li niftaħal mill-daw li għamilt, ġviri fil-biznis. Da kollu, ġviri, ma naħsibx li għaw businessmen Malta li ma ħaxxi falsa stikka f'xi ħaġa. Binasib businessmen ma' d-dinja kollha. Ma jistax, eżatt. Iktar għal-Musk, kif xar għal-Twitter. Ġviri, dana, le, on the whole, jena najt li I rate it well, tifhem, dejjem bilanċajt il-ħajja, ġviri. U missirek kien jaraf il-potenzjal fik mit-tleta ħwa? Kien jara, yes, jara. U minn dejjem meta kont tfal? Kont ninduna li jisu, da anka jena nkun naf najt isma da għandu dak tajjeb u dak bħal wieħed ikun per eżempju għandi tifel jena businessman imma linja tiegħu industrial design, because he's an artist, he's a creator, very successful, pero mux business tagħna, tifhem. Joħodha shareholding ta' ġifieri, dividend jieħdu. Għaxu shareholder ma basically, tifhem, u rridu nitkellmu dana ma il-linja tiegħu ta' kreatività li hawn Malta mawx il-linja tagħha, tifhem. Tħoss li ti kreattiv jew? Kreattiv fil-mod ta' li. Ta' negozju. M'intix artistiku forsi, ma timmaġna. Le. Ħanajlek fejn il-kreattività tiegħi. Jien per eżempju għamilt żewġ affarijiet li naħseb li ftiqek I'm proud bihom daw. Waħda minnhom jekk ngħidlek li jiena beħħejt medical equipment l-Amerika u l-Awstralja temminni. Bicċa toqba ta' Malta. Le, minn FM, mill-affarijiet li naf dwarek nemmen li wasalt għalija. Għamilna, xisma, again, mux rocket science, pero għed titkellem fuq bicċa equipment li jusawa għal treatment tal-scoliosis. It's a frame fej tiġbet insomma ċertu devices. Dina timbieħ jisuġi $20,000 il-wahda. Nofsa profit, which is good, u naħseb beħħejċi 25 l-Amerika. U jimma konċi reġistrajt il-xisima dina, bat kopjawa. Pero I had a good run, u nista' ngħidlek li, Ġifri din il-bicċa għodda. It's called casting bed. Sewa, kienet ċaġa li manufatturajt inti? Well, yes, we assembled the Malta. Okay. We assembled the Malta. U esporjajta, mbagħad għamilt il-video, mbagħad għamilna promotion, insomma, u dew deħlin l-enquiries jitlu għahedhom. U infatti mbagħad. Ma kellek tmur l-Amerika biex bieħa? Le. Ġifieri bat il-video, bat il-brochure. Laqas, ma baċċej, kienu jitlu l-enquiries u għahedhom minn ħafna l-Amerika, Shriners Hospital. Tajlixxi, Shriners għandhom ma nafx kemm l-isptar. U enkwari wara l-oħra deħlin tal-Awstralja. Ma kif saru jafu bik? Għax hemm Association Scoliosis, Association tal-Parents, u dawna kont in kontakt magħhom, u naf għandu kont selliftom x'ismu u ma bdew jagħmlu l-reklam dil-Association tal-Scoliosis. U tal-Awstralja kienet li ma kellhomx l-isptar u kien hemm mara għandha tifla bil-xtrata u wara li għamlu li kellhom jagħmlu l-proċess ħallit għall-isptar biex igawdiha ħaddieħor. So dika hekk għalija jisu biċċa
venture, ora ma dix teżisti, però ħadd pjaċir. U mbagħad kellna f'ventura oħrajn fejn meta konna għamilna il-Prozan, konna naħdmu fejn illum hemm il-homemade, daka konna għamlu tajjar u konna għamilna magna għamilni aħna, dina fiha xi 30 metru, series ta' magni, jadhom carding machines, u kien ġi wieħed minn barra ra, mill-Kamerun. U għalidna, dik minn fejn rajtu, dik għamilni aħna. U għaxu ma kienu għadhom jaħdmu kif konna naħdmu aħna. Voleri? Ġifieri kien hemm magni instead of on a conveyor belt, kien hemm individual kull magna t-toqot, mux nidħol fid-dettal, pero it was an improvement iżid il-production kif għamilni aħna. U da għamiltlu quotation, 450,000 per eżempju, dollars, u kien ċempilli għalli isma interessati li tkellmu kontents il-Kamerun, mot il-Kamerun, ma ġewattar kien il-foreman tagħna dak iż-żmien, u rranġajna, beħħejnija. Beħ magna l-kamer, b'installation, dik kienet. Meta ġejt lura, għallu li proset, għallu li beħħejnija, proset, letter of credit, le, cash documents, Kamerun. Xinu ma? Cash documents, ġifiri, għaxinti biex tkun ċert fil-biznis. Meta jkollok xi ħaġa, tkun letter of credit, ġifiri, jisu qed jgħid il-bank kien għandi l-flus. Dawk li jintafaw f'escrow account, u mbagħad darba li ċif il-prodott. Eżatt, issa da ma kienx ċek, kienet meta nixxipja, nagħmilha meta nixxipja nitħallas. Għattilhom ma tajtu kredit ta' sent, x'inhu? Le, ma jiena li għamilt. Ħanajlek, għamilna nofsa cash against documents, ġifieri ma li xxipjajnija ħallas kontra id-dokumenti li kien il-kost tagħna. U l-oħrajn sugrajthom. Il-200 whatever it is, il-profit biex najtek, għax daqshekk kien hemm profit fuqha. U kien seħħasek bin-nifs? Sentej. Sentej. U fuq sentej dejjem itik xi ħaġa. U ma nafx hekk bil-kampju, ħarġ xi raġel, però mbagħad da ħanajlek, irrid isir konslu ta' Malta. Għala dik kienet isa garanti mhux ħataqgħod ċajt. Ġiew Malta kien introduċejtu mal-Ministru dak iż-żmien, il-Foreign Minister tagħna, u sindendi jekk qed jagħmilha li tisir konslu ta' Malta, jew ambaxxatur jiġri konslu ta' Malta fil-Kamerun, mhux sejjer ma' fatti ħallasna. So this is, I mean, il-riskju ma ħaddieħor forsi ma kienx jgħallek xi ġifieri. Jiena I risk the profit, ġifieri kun ma ħallas ma kien jiġri xejn. So imma mbagħad wara l-Kamerun monna l-Uganda daw l-installation, ġifiri titpon il-makkinarju ġol container, u da mux għetnajdu xismu, very difficult place, pata minna l-Uganda, kena l-Uganda. L-istess makkinarju, un-bat monna kena oħra Katania, niftakar konna għakħġil konti muraw bil-aeroplan privat biex nara xet isir, u kien kolli wieħed għaw rott s-salib naħseb. Roddu seba darbiet. X'kien jibżam l-aeroplan? Għax kien jibżam l-aeroplan, it was a small airplane. It was one of the workers. Umbat beħħejna Tunizja. Dejjem l-istess magna? Dejjem l-istess magna. Namlu oħra. Nefhem li dejjem l-istess magna. Umbat għamilna. U din il-magna minn ħareġ biha? Il-magni kienu jeżistu konna xtrajna lot of second-hand machines minn fabrika għawnek il-Phoenix tal-Mosta. U kelli maħzen kbir b'daw il-magna kbira tal-qastoqot għawdi ġifiri għajdu la carding machines. Umbat aħna konna we renovate them. Sewa? Ġifiri nibdlulhom il-petne tagħhom, insomma, nġibuhom ġodda basically. U mbagħad għamilna l-innovazzjoni tagħha li għamilna konver. Twil, xi 30 metru tal-ħadid. U poġġuhom fuqu. U kull waħda li tniżżel il-folja tat-tajjar waqt li għaddej, tifel, kien il-produkt fej qabel kienet kull magna titmur qudiema u toqgħod tiġbed minn dana kienet on a verbal system. Ma kellek engineers li kienu jgħidulek isma' kon idejek damlu la dawn l-arranġamenti. Kelli da ġewwa t-tard, miskin milux li miet kien right hand man, kien kapaċissimu jiġi Mr. Ray għattar ta' television.
klassi għalina dak. twil. U Ray kien jinżel jagħmel l-installation ukoll fil- Kien jaħdem miegħek ukoll. Żgur, yes. U it was a small team, u dawna ma kunux full time meta tiġi l-order. Imorru kellna l-basement u naħdmu hemm. So this was another story again. Speċċat għax bat kont beħħejt id-ditta, tifhem, però dawk għalija jekk tagħmel affarijiet li beħħejt makkinarju installation in Uganda, in Ireland, in Tunisia, you know. Kemm beħejt minnhom kollox? Isu xi tminja, għamilna tagħna tal-Uganda. U fl-istessin kellek negozju oħrajn għaddej, Żgur, of course. Bħal missierek. Eżatt. Bħal missierek ma probabbli volumi ikbar. A chip of the old block. U baqa, però baqa interessat dejjem ġifieri alla volja kellu ċertu età. Missierek baqa. Iwa, xorta baqa jiġu kull-jum, ġifieri, u kien jiena kont informaħ, kont intieħ dik il-ġeżuma, per eżempju, kien hemm ditti li għadna ma tkellimniex fuqhom li għamilthom jiena, li ma tkellu x'aqsam. Kull meta kien ikollna okkażjoni kont ngħidlu kont nara li kien ikun proud li speċi t-tifel tiegħu għamel xi ħaġa. Kif taf li kien ikun proud? Tħossaw. Ma tħossa xi jgħid, tħossa x'kif ħares lejk, tħossa. Tinduna, le qatt ma kien jgħid li proset jew da ma kont tinduna, jiena mbagħad pereżempju darba minnhom rid nagħmel an award. Għamilta eżgullaw mir award, ġifieri kont dak għal ma kellu x'jaqsam. You could feel it. Ma kien parti mis-sisien ta' ħajtek? Yes. Ma ifimni, ma konniex xi close ta' ġifieri we weren't brought up di l-atmosfera li nqogħdu ninanqu jew da ġifieri qatt ma bisna l-xulxin jew ta' naqna. Allura kif kont ħares lejh il-missierek meta kont żgħir? Businessman bħala jisu. Kont ħares lejh ma. Mhux li qatt ma kien hemm disċiplina, fis-sens li waħda kien jgħidli, niftakar, li għadha l-effett tagħha sal-lum. Torqodx tard għax filgħodu issiba diffiċli biex tqum. Sejna nqum fl-4 u nofs u I wake up. Somma kun xi ngħid very late night u forsi tkun xrob, ma you don't wake up as good as però I'm an early riser anke on holiday, ġifieri, waħdi, u xkun qed ngħid diena ġejja mill-influenza tiegħu. Ma kienx jgħidli xejn, sempliċement iddum xtard għax filgħodu imbagħad issiba diffiċli biex tqum. Imma meta kont taħseb dwar missierek meta kont tifel, x'kont taħseb eżatt, fis-sens li ħanajlek. Kellek ammirazzjoni, kellek stima lejh. Kelli, yes. L-unka ħaġa kont niddejjaq daqsxejn. Falli naf bħali kien jidħol fil-Federation, Society of Arts tal-Agrikoltura daw u kien ngħid għalkemm qed jitlef. Ħin when he should be concentrating on business. Dak iż-żmien kont tgħid concentrating on business, jinsibtek ħataj li concentrating on the family. No, on the business. Fien kont ħares lejn missierek u tajt għal dan, jaħli l-ħin fuq daw mal-agrikoltura u mal-każin. Mal-agrikoltura daw li jagħmlu tal-mnarja, daw li jagħmlu settja l-każin tal-banda ta' Santa Venra, per eżempju. Min fejn ġietek għad il-priorità li l-priorità tal-ħajja għandha tkun il-business. X'daħħal ilek f'moħħok? Jiena issa mhux ħanajt dispjaċina biex ngħidlek hobbies as such m'għandix. Għamilt kollox. Kien huwa roller skating, kien hemm ir-Rockville, tiftakru ir-Rockville? San Ġiljan, dak kien hemm. Li kien fuq il-Leiden? Le, xrid, Rockville fejn it-Tiguljo. San Ġiljan, it-Tiguljo. Hemmhekk kien hemm ring u kellna bil-skates, l-skates bil-roti. Roller skates, water skiing, scuba diving, snow skiing, tennis, squash, golf. Kollha jtraj them, but għafem ġifieri, I'm not a sportsman, ma kienx hemm dik ngħidha biex għamilthom, ġifieri. Imma minn meta kont tifel il-priorità kienet in-negozju anka għal-ħin ta' missierek int kont mixtieq mhux li qatt aktar ħin miegħek, imma li ma jaqaf jaħli ħin mal-bandalori u jmur jagħmel in-negozju. U dak iż-żmien kelli biża' li ġrilu xi ħaġa
All right, u ma nafx biżejjed fuq il-business. Kelli like I wouldn't say obsession, ma yes, I remember kif qed ngħidlek li tax-shelter niftakar ma kienx il-bisa dik kelli dik iċ-ċeltajt Allah jiġi biex imut Sewa. u ma nafx the works of the, x'inhu għaddej. Kif jaħdem il-kummerċ Kif jaħdem kif tal-kumpanija tiegħu. Tal-kumpanija. Kemm kellek żmien meta kellek Meta bdejt din l-ansjetà? Le, meta kellek din l-ansjetà, meta bdejt tiftakar tajt il-mispera ma jġuġ il-papa. Meta kont għadni l-kulleġġ nimmaġina xi 12-15 kont għadni x'ismu ġuri bejnietna jien għamilt sal-GCE ma mortx l-università, ma kellix studjajt il-Latin thinking that sej l-università dak iż-żmien biex tidħol l-università aħna kellna choice ta' żewġ lingwi il-Franċiż jew Latin. Però biex tidħol l-università tistudja l-Latin. Però ma li għamil tkaxkarta, ġisi, kaxkira, ma konċ. Ma kellekx interess fl-iskola. Ma konċ studjus u da. Dejjem kien jinteressani metat li design ftit ilu għat li klien. In actual fact kien jinteressani, però għatax kienet dejjem artwork, logos, Marketing. Kont ġibt l-lum ġurnata I cringe meta niftakar. Kont niġivi design magazine. U kont ktibtilhom li tnamel house style. House style meta tara il-vannijiet, daw d-ditti l-kbar, Vans, letterheads, kollox jaqbel bil-kuluri, bil-xismu. Għazmin aħna ma kena xejla, mux għaddetta tagħna, Malta kollha ħadd ma kellu house style, ġifieri forsi kien Farsen kellhom dik il-logo. U dak ktib titra lil Amos xi ħaġa kien xi ġu, kien top designer li jagħmel il-British Rail. U ġi hawnhekk. Dejjem sar kont tara mela. Ejja, yes, u da ċarġjani 250 dat ngħidu fin-19 xi 65, ġifieri 250 għadda kif ħanaqbad ngħidu. Xi tisru 250? Dak iż-żmien. Dak iż-żmien kienu ħafna flus. Kif kollok taqlibhom għal-flejes tal-lum. Meta inti l-pagi kienu our maximum x'ismu wage list daw kienu bil-lira u nofs ġiex liri, li mbagħad il-ħard il-kor tal-dak kienu jisu 6 pounds, 6 liri u nofs 7 liri. Għandu kun kien hemm xi ħadd 10 fil-ġimgħa ngħidu. 10 liri fil-ġimgħa. Dak kienu l-pagi. Ġifieri biex jagħmilek jekk qed nifhem sew. Biex jagħmel design. Il-corporate identity jew il-logo. Dik biex jagħmel il-corporate. Issa da laqgħet għamil logo għax studja li kuljumna huwa unusual. That in itself is a logo. Għal għamel S għamelu bil-ċertu kulur magenta u għamel dan plasko, insomma, very distinct design. Pero għaskenna minn għamnek ma kienx offset printing, kelli printjon barra. Ġivri, dejjem bat kont għamilt supplement fil-Times to launch this u biex nati l-idea li aħna dak iż-żmien għax aħna sibuna gulla jmir tal-Merja jew tal-ġieġ. Però tiġà kellna ħafna affarijiet oħra, alla ħadd l-opportunità għamilt supplement għadu għandi. It was the first supplement fil-Times. Kien xi 8-10 pages. U mbagħad meta ġejt biex nagħmel. U bħal dak kemm ġik tiftakar? Ħana, ma niftakarx, però most of it kien taf kif jagħmlu supported bil-ditti li kellna. They pay jkunu jisponsorjaw. Le, jiġi imma ovvjament għax inti moħħok jaħdem għal kummerċ. Naqqat il-flus ta' kulħadd. Mbagħad niftakar għat-tissada aħna l-postana kien bib ta' garax. Ma nistax iġi x'ħanġib fuq il-faċċata, fuq il-supplement. Mbagħad ftakart. U kelli trattan nannu li probablement għasa kellu xaqsam mal-biznis, missir il-papa bil-mustaċċija tiegħek bil-da. U da għamiltu sepja, u bat għamilt if grandfather gullaw mir-kutzjas now, he'll be surprised at what we do today. U bat taqleb, u bat kienem il-logos, u bat neċivi, u dak għat jgħalli proset, u bat iċempilli l-accountant tagħna. Da kien il-head tal-. Xamilt. Min kien?
L-accountant tiegħek Mhux da kien retired civil servant top Sewa. taxxa. U kien iżomm kodba lil xi ditta kbira li konna nxtru minn għandhom. George Borge. U da kien ħabib tal-papa tiegħi u kien sellifunna biex jagħmilna l-kodba, kien jagħmel il-kodba, mhux kien jagħmilna l-kodba, kien biex jagħlaq il-kodba. Aħna kienna our internal accountant, jisu bħala. Jala il-kodba, jala il-bookkeeping. U da ċempilli. Għax peress li tamel kollox bdejt ngħid da għalli li jistampa l-kodba ma fimx. ċempilli. X'qed tagħmel? X'qed nagħmel? Reklam daqsxejn. Għalli ma tafx kemm nies meta kien it-taxxa iċemplu. Isma' rajtu is-sur Mallija għaddej bid-Daimler, pereżempju, iċċekkja fuqu. Għalli għaw u beżani ġifieri, għatlu ma issa dana jew nagħmlu il-marketing u nagħmlu promotion. Jew ħanqogħdu ma ġifieri tittiffejsja. Tagħmel x'tagħmel diħa taqla kritika. Skrutinju. Imma ħasla ta' kbir ġifieri miflok għalli prożet. Tara għandi kopja tiegħu ġifieri għallum so. Imma issa raf mbagħad fi flus eventwalment. You never know the event of the effects of advertising. Yes, the business kiber, ma nistax ngħid ħabba dak is-supplement. Ma kienx hemm moment speċjal la darba ħareġ is-supplement dew ċemplu iktar in-nies u dew isemmu lek meta jiġu. Le ħadd ma jqgħod isemmilek. Daka mhux hekk. Daka it-tella, you promoting the brand. Tifhem. U when you promote the brand, dina interessanti, ġili, what is the brand? Per esempio, dak tuħu, għanadu Mercedes, per esempio. Xini il-brand? Is it the factories? No. Għalix illum għandhom fabrika, batamlu oħra, batamlu dika qabdet, it's not the factory. Is it the people? Le. Le, x'dawk jinbidlu. Għax dawk jinbidlu. All right. Is it the product? So it's not the factories, it's not the people, it's not the so what is the Mercedes? Hija ir-reputazzjoni tajjeb li inti meta rajt dak il-logo qed għandek ċertu fiduċja of reliability, of professionalism, and that is the brand. Ġifri, the brand is not the product of the people, ir-reputazzjoni u fil-kas ta' foundation, ta' litos li kollok, values, tal-aħħar rajna li ta' Anita Ekberg u il-body shop falla. Dak iż-żmien dik ħarġet konċett uniku, kienet tuża l-containers sempliċi, tajjeb kienet qabdet dawna l-attraction ta' witness li kienu li m'għandhomx li għandhom xismu l-annimali, li kontra l-cruelty, li ma nittestjaw xogħol. U kien hemm bdiet minn garax li, minn garax. Mbagħad kien hemm wieħed ħabib tagħha għaltu sellifna 10,000 u li ħoltu humor here, naħseb iktar xi kellu grazzja magħha milli qal. U ta' jomla for 50% ta' spiċċaw billions dak Anyway, ma ġara, dina body shop u Malta kien international, ma nafx kemm il-word tagħhom tela. Mbagħad ftit ilu jew snilu kienu brew lil L'Oreal u L'Oreal bidlu l-containers in the meantime daħlu ħafna competitors fis-sena u they struggled to keep their position. U ma nexxilhom. Mbagħad hemm online purchasing lillum dak iż-żmien ma kien iċċulhom u spiċċaw. So interessanti ħafna di li għadek kifat kont rajt dwarha fi ktib ta' Yuval Noah Harari, ma nafx għax rajt il-ktib Sapiens. Huwa ktib li nirrakkomandah assolutament il-kulħadd Sapiens. Huwa tagline A Brief Story of Humankind. Right. Sewa. U jidħol f'din il-kapaċità tal-bniedem illi l-bniedem jara simbolu. Bħal per eżempju l-arma tal-Mercedes. U jagħmilha bil-Peugeot kombinazzjoni. L-istess ħaġa. Ma part il-Peugeot mbagħad jgħidlek ukoll pereżempju meta jħares lejn il-bandiera Amerikana. Li dik hija brand ukoll. Inti meta tara l-bandiera Amerikana tgħid u hija freedom, democracy. Sakemm ma toqgħodx taħseb fit-Trump, ġifieri mhux hekk. Bħal kull simbolu speċa jista' jiġi inkwinat minn avvenimenti. U hija speċ ta' xi ħaġa
jew jibda jissottolinja li dik hija fakultà unika għal bniedem li ħares lej simbolu minn simbolu mhux sempliċe jekk xadina tara l-bandiera ta' Malta mhux taħseb dik tfisser il-Maltin bla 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 bla. Aħna għandna dik il-kapaċità u għalhekk irnexxielna skużani, norganizzaw ruħna f'nazzjonijiet, f'kumpaniji, brands. The Maltese, I mean, we are unique, ġifiri, jiran dem najda, niftaħar li per eżempju, meta nkun barra, taf li aħna għanna ma nafx taf xinti, the oldest freestanding structures fid-dinja. Dating before the jajdu, insomma, li naqra. Dating before the pyramids. Jipreċedu l-piramidi, għal-ġigantija tej. Għal-ġigantija u anka għandikun l-mnajdra u l-ġisbu għal-ora. So, jena kont imbiħħil daw il-busters. Right. Meta kon zaħir. U turisti għaddejjien kon għedhom, hey, do you want to see the longest standing erection in the world? Għatma meta tara, per esempio, il-CEO ta' Mayo Clinic, dana, it's a very big establishment, ġveri naħseb dak tagħhom iktar mill-ekonomija Maltija. Malti, Kamilleri. Jow per eżempju, enti taf li l-Lord Chief Justice. Farrugia, etta li. Farrugia. Gianrico Farrugia. Li huwa il-Mayo Clinic CEO, Gianrico Farrugia. U kont taf minnu il-Chief Justice tal-Ingilterra, Chief Judge tal-Ingilterra. Li huwa l-ola ġudikanti. Le. Malti. Dikbli ma għanx. Mela, Judge. Kull jom u Judge. Miet. Igor Judge. St. Edwards, nafu da ġifiri. Jiġi minn mikallef daw, tiftakru l-Express? L-Express, le. Kienu stamperija daw? Stamperija, u dim San Giuseppe, li l-umed dal-BOV da. Igor Judge, bissiru kien squadron leader Inglis, zewweġ il-Rosa Judge, she was a very nice lady, u da laħa ġviri Chief Justice tal-Ingilterra. I mean, isn't this unur għal so, no, the Maltese, għanna ċertu, speaking of... ċertu, għandek ideja għalfejn, xinu huma it-talenti Maltin li wasluna biex naslu għal dawn it-tip ħanajlek. Uċċati. Konvenzjoni kontet naqra il-write-up ta' l-intervju li għamlu il-president ġdida li għanna inaugurala. U konvenzjoni għeta li kem nies importanti, presidenti u għaffet ħarġu minn Għawdex. U għalix Għawdex u mux Malta. Għax hemm iktar il-will to succeed, hemm iktar less alienazzjoni, tajjeb, ġveri Lawċin huma prominent ħafna fil-fisċena anka politiku. Għax meta ikollok background ġeneralment tara familja sinjura, it-tfal 90% ma jkunux suċċess għax jagħmel tajjeb. Però meta jkun hemm il-faqar, infatti hemm proverbju li il-faqar huwa frejm indurat jew fid-dar tal-fqixa ħaġa, hemm proverbju li frejm indurat meta jkun hemm il-faqar jiġifieri it is a gift. Għax inti tipro jiena pereżempju aħna għatlek ma kunix faqar, ma kunix sinjuri, alla jkollok dak il-xismu biex tistudja illum. Tuħu pjaċir, tmur l-università, dak l-avukat kien imissieru kellu pompa tal-petrol, per eżempju, li uħor mastru daxxa laħaqlu iraw saw. Daw huma kollha tibda tara suċċessi ta' nies ħeġim l-università li ħeġim from a very humble background. U naħseb dika il-Maltin dejjem nexxielhom barra li nibda ngħid everybody has been here. Il-Phoenicians, Carthaginians, il-Romans, l-Arbin, l-Ingliżi, l-Franċiżi, ma dejjem ħriġna isna teflon aħna xejn ma jħelma aħna u dejjem għaddejna
dejjem għaddejnija. B'xi mod bqajna hawnhekk u b'xi mod wasalna biex ikollna Repubblika tagħna. Eżatt. U m'għandniex risorsi, tajjeb, aħna x'għandna mhux daqsxejn baħar, xkun daqqiet ikun inkwinat, issa għandna l-jellyfish bħala trett, u għandna the good weather. And the heart of the Maltese. Sakemm inżommu ma nitilfux il-valuri, għax I think hemmhekk. Fuq il-valuri ħansaqsik iktar tard, nixtieq għandi ftit mistoqsijiet. Biex f'dak ir-rigward li nixtieq insaqsik. Però nixtieq immur lura lej l-istorja tiegħek. Inti speċa tiddiskrivi din Malta bli bejn l-40ijiet u s-70ijiet it-80ijiet qiegħda tiżviluppa. Inti qed tieħu l-opportunitajiet kollha li tistax moħħok il-ħin kollu qed ħares madwar u probabbli qed jara. We were lucky in those days li kellek fertile x'ismu fejn tista' timraħ. Sajt timraħ. Però kont ħares madwarek u tara l-ħadd ieħor tajt imma kif dawn mhux qed jieħdu l-istess opportunitajiet? Kif mhux qed iffittxu illi jtejbu ħajjithom, illi jagħmlu n-negozju. Kont taħseb dwar dawn l-affarijiet? Le, ħana jlek għax dak mhux kulħadd għandu l-dak tiegħu kif tista' timponi your will. Jiena pereżempju nara nies li huma fissati fuq l-isport. All right? Għandi, John, pereżempju, ir-raġel tat-tifla, he's ma ċnallu fanatic, għax fanatic sounds, but adrenaline junkie, kull issa ħajamil xismu jidur jom ma għawdex. Sewa. All right? U dilotillo għamil 75 kilometers u da. U jiġri, dejjem xie inġiri, najdu għara jena ma jkolli xiex, ma namel xej. Jiru da għax waqajem u daqqax jiserem. Issa dak jek ma jkunx, jek ma jamlix kull jum, ma jħossux tajjeb. Ġiri, kullħat għandu l-datijow. Hemm wieħed, mhux wieħed ta' sliema, hemm tlieta, dejjem jiġru kull filgħodu qed bid-daqna, dejjem jiġru bil-pakket u mhux żgħar ta' ġifieri, mhux jimxu, l-qagħda tagħhom mhux bil-karozza, dejjem nagħmlu kull filgħodu. Ġifieri daħlu f'dak jew min jagħmel il-maraton dak. Ġifieri inti tħoss li kellek din is-sejħa interna biex tagħmel in-negozju. Dika naħseb tkun dik għalik bħal meta mbagħad niġu. Ma konx tħares lejn nies madwarek u tajt dak iku jimpenjaw naqra ruħhom u jagħmlu naqra negozju l-istandards tal-għejxin tagħhom kien ikun aħjar. Ma ħanajdlek inbidlet il-sina ġew ħafna nies li jagħmlu suċċess issa, ġifieri dak iż-żmien forsi. Fuq dak iż-żmien għax illum il-ġurnata nbidlet illum. Kważi morna the other extreme, kuħat jiftaħ u jagħmel, u I've seen a lot of people growing from nothing, which I admire. I like self-made men. I consider il-missieri u li we are self-made men. All right? Forsi jgħad konda xej iktar advantage fuq li skola kien jaf, imma ġifiri, ma naħsibx li kien jaqra daqskam rajt jena, ma kienx meta jinġu biex namlu ċertu big steps, jinħat il-lead, meta għamilna l-fabrika f-1971, kien xtara l-art, ma għatma wasal biex jgħamela. U jina minar flus, tajdix kif għamilta, niftakar ġifiri, un bat kienem il-partnerships li kienna ma barra. Yes. Xiktar. Interessanti għax kif tajt inti jissa l-kultura nbidlet illum il-ġurnala, u kulħadd għandu iktar inqasa verżjoni għadu għal-riskju. Dak iż-żmien. Competition iktar sal-lume, għax illum ġifieri jekk tibda jekk fetaħ pizza u 100. Restaurants wieħed jiftaħ speċjalment għandna competition minn barra wkoll. Ma konx ġifieri taħseb issa dan nies mhux qed hemm xi ħaġa li mhux qed jifhmu li isma' inti tista' tiftaħ negozju, tuħu r-riskju, daw il-kundizzjonijiet tajbin ukoll ta' monopolju, protectionism u hekk. Qatt ma dditlek minn moħħok. Qatt ma rajt, no. Kont taħseb li isma' jiena magħmul biex inkun imprenditur, ħadd magħmul biex ikun impjegat. Assejs minnu, jiena darba kelli manager u provide nimmotivaħ għax donnu jisum qed jitlef l-interess. U bat għatlu għara s-sama namurru I'm going to make you in charge. Għalli jena marċ responsabilta.
Ġifiri ma kienx għax ma tajtux il-promotion, kien bniedem għaw minn jieħu pjaċir, imur id-dar, paga pjaga u ma rridx jina niftakar kont imur Libja, dakar ngħid xi ħaġa fuqha, u qabel Gaddafi, qabel ir-rivoluzzjoni ġifieri, meta kien għatem ir-redress. U niftakar darba minnhom l-ewnet one of the pleasant moments kont ħadd l-ewwel export order tiegħi f'ħajti tat-tajjar, kont it-tajpjaj tajjin. U għandu kun xi 50 tulennata tajjar. Li infatti laqas kont kelli kapaċità biex nagħmilha jien, imbagħad I subcontracted ditta l-Ingilterra biex jagħmluha. U bajt intihom mela. U dakun meta kont immur hemmhekk il-fabrika jisu daħal għax I was providing this work for all these people. L-Ingilterra, Vernon Keres. U kull darba tas-sena ħatoħroġ, ħatoħroġ, u kon noħodha ġifieri. Anyway, ma l-ewwel darba l-ewwel export order, you know, it's veru ħadd pjaċir, l-ewwel darba li għamilt export għal-Libja. U mbagħad insomma ħafna xogħol għax mbagħad bidlu ċirkostan, mbagħad għamil ditta magħhom mal-Libjani to manufacture baby diapers, kienet isimha l-Medicine. Li ħdimna ħafna. U kont esportom daw? Kollox export, skur. Mbagħad il-Prozan, meta kibri. Fej kont esportom bħal daw il-Nepis pereżempju? Il-Libja. Kont manifatturom u tesporta. Kont bih Malta wkoll? Malta wkoll, Malta peanuts di l-Medicine għal-Libyan market kienet. Kwantitajiet kbar daw, ġifieri, it's enormi. 500 container fis-sena. Konna l-waqtu, mbagħad sfortunatament ċepidi li dak il-market kien l-aħjar market pereżempju tal-Ermolta. L-iktar li kien jagħmlu profit għax a short run, tajjeb imorru kull dejjem ibbukjat, u meta kien hemm in-nies il-Maltin jaħdmu fil-oil companies, u insomma ngħidlek l-istejjer tal-Libja ġifri ħdimt ħafna magħhom dum ta' biex tidħol ma' but once they take you in their stride. Mbagħad kelli għamilna ditta magħhom trading, għamilna business tajjeb. Min dejjem kellna naħseb din ir-relazzjoni tajba. Tajba, l-innaġ. Anka meta daħal Gaddafi, per esempio Mr. Il-Wejza għamel ħabta twila ħafna jaħdem fuq l-oil rigs hemmhekk. Mbagħad naħseb la darba inqara minn hemmhekk Gaddafi u kien hemm speċa din il-kommozzjoni kollha li l-affarijiet ġiet wis instabbli biex tagħmel kummerċ, għalkemm nitkellem jien ma' kummerċjalisti li qed jagħmlu kummerċ. Għadna nagħmlu xi ħaġa, ma għandi xi business. Ma nafx hekk l-istess volumi m'għandix idea, imma naf nies li qed jippruvaw jiftħu fabbriki hemmhekk li jippruvaw. Il-volumi huma kbar. It takes time biex tidħol, imma once li tidħol they take you in their stride, you know. I mean, you know, kont speċajt. Il-Prim Ministru, l-aħħar Prim Ministru, dak ħabib tiegħi, first name basis ġifieri, kienu qatluh sabuh mejjed Vienna. Wiċċu l-isfel Joe River, Dr. Shukri Ghanem, who was an economist. Nice guy, studja Harvard. Talim reġim qed ngħidu ta' żmien Gaddafi. Yes. U bat kien telaq, ma mhux il-Libjani qatluh ta'. Insomma dikom. Qed jgħidu died of a heart attack. Mhux heart attack, sabuh isfel, Joe River wiċċu l-isfel. Hemm conspiracy. Hemm ħafna teoriji ta' x'ta' ma mhux qatluh dak. Kif huma biex tinnegozja magħhom ma daw? Kienu jġibuna kienu jġibuna. Fibni, ma xnajdlek li dejjem easy. I mean, kienem momenti fej sibtu f'kulta, speċjalment meta konna namlu il-kumpanija. Didn't happen just like that. Jena il-konsulenti għaj kien Dr. Sant, Alfred Sant, kont nżilt miegħu u tagħhom kien da Shukri Ghanem, it-tnejn marru Harvard, allura basically kellu stess lingwa. It was a nice project, un patina kont beħħejt il-Libjani qabel kont għamilta ma' l-Medical Equipment Company. Kienet kumpanija zaħira, ma tal-gvern zaħira, ma kienet zaħira, ma ġviri, un pat Gaddafi kien għamil il-Lafiko all investments abroad jaqaw taħt il-sebtruħi
partner ma' Giants. Jina għamilt li samijak. Umbat nsib ruħi partner ma' l-papa tijak. La di film ma kienx l-istess, u dawna rridu jmexxu, ma rridu jmexxu, ma jina kelli arranġament li jmexxijin, meta għamilta miegħek għat l-isma inti ma tifinx fil-manufacturer, so ħalli fidejja. U tat li iva, l-oħrajn għallu xifi, raħna, Dive into a simple health check, body mass index and more for just $19.99. Browns. Fuq kodba nissuġġerixxi wkoll ktib li Men Search for Meaning ta' Viktor Franklin. Daka importanti ħafna li tara il-value tax-xogħol tajjeb bniedem jekk filgħodu għam u m'għandux lista f'moħħu x'ħajamel il-ħajja tibda tara vojta. Infatti dika hemm imbagħad logotherapy li tista' it leads on to mental health ġifieri wkoll ġifieri. Imma hemmhekk tara li l-iktar ħaġa importanti li ġejtna hawnhekk for a purpose. Issa jew għax tħosseb in-nanna. Min introduċik għal Viktor Frankl? Għax li qed nieħu mill-affarijiet li qed tgħidli li inti qed titkellem fuq kodba li verament biex illum il-ġurnata huma reġgħu saru popolarizzati, ma nafx tafx li pereżempju lejn l-aħħar jew lejn il-bidu ta' sena 2000, pereżempju da Carnegie reġa' qabad ibih b'abbundanza. Viktor Frankl dal-aħħar li qed nerġa' nitkellem dwar Viktor Frankl dal-aħħar ma' ħbib tiegħi. Le, ngħidlek dak għandi ħabib tiegħi Professor David Attard li he's accredited bil-Viktor Franklin Institute u xtaqna namlu ċentru għaw Malta biex namlu ċentru, ġifiri wara li biex xogħol ta' Richmond, issa ġifiri għax l-ewenet there are tifnix ħasi bita ngħid money making mhux biex namlu il-flus essaċ, pero they charge courses, hemm centers tista' txekkja Viktor Franklin. Daw kollox online ikun, ġviri Malta tiġa edin reġistrati u l-iskop meta għax dana kien ħajitla, insomma jaħdem ġimkien ieħor, David Attard, u għandi l-papers kollha, meta nidħol jiena ninteressa ruħi f'xi ħaġa ma nitlaqix. Issa that is an objective li għandi objective oħra kulħadd jgħid isma' għax ma tiktib xi ħaġa fuq il-xismu ġili. Fuq my events of my life, ġiviri. Naħseb li fiċ-ċert għandek tagħmel biografija u jalla minn jgħinek tagħmel biografija jaqbad dal-podcast u jibda jħarbex l-iskeletru, mbagħad minn hemmhekk jgħinek biex tfassal il-bqija. Għandi 4 noti u 4 artikli tiġata. Ma mhumiex comprehensive. Kemm nobgħod li m'għandix biżejjed ħin, xkieku ngħidlek iva għal kollox nagħmlu kollox. Imma dak taċ-ċentru ta' Viktor Frankl hija xi ħaġa li dal-aħħar kont qed naħseb dwarha wkoll. Fil-fatt ħan xtaqt niltaqa' ma' Ġwan ukoll biex niddiskuti ċertu idejat għax inħoss li issa huwa żmien. So ħa ma ngħidx ħafna iktar għax kien hemm xi maskalzun minn barra. Mela din hija il-siġra tal-ġenjoloġija tiegħek. Eżatt. Sewa, minn fejn ġejtu intom ta' Gullajmir. Li fil-verità intom ġejtu minn Franza. U Gullajmir ma tingħadx Gullajmir. Gullajmir proprio Guillaumier, ma Maltin Gullajmir, insomma kif kienet jgħid il-ħabib tagħna hawnhekk il-Gulli. Dak kien Franċiż. Ġi Malta u żewweġ waħda assenza, mbagħad mietet. Żewweġ waħda assenza. Kull joma assenza. Għandek raġun. First name tagħha ma kull joma assenza. Mbagħad mietet u żewweġ oħra x'Kembri. U aħna ġejjin from that side. Dana kien kif qed ngħidu jaħdem fil-gallery għaw xejn mhux kien kaptan? Kaptan fi żmien Żmien Napoleon? Le, 18th century.
1779 xi ħaġa hekk, tifhem. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. U żewweġ għandi hawn nota fin-nota ta' da il-dajri ta' dal-skultur Danis Torvinson li dak tista' ssibu hemm description li meta kellu meeting miegħu fil-1796 u l-1797 u jiddeskrivi li da taħdaq xejn tabak, insomma, hemm ċertu dettall interessanti ħafna. Issa, jiena waħda mid-dispjaċi li għandi li Gullajmir, suppost nitkellem bil-Franċiż, però I had chosen inhu il-Latin. Li meta mhux high must tuża. Le sabiħ il-lingwa Latina, ġifieri. Imma sentendi mhux prattiku taqsil. M'għandux utilità. Eżatti. Però naħseb meta tmur parti u tista' tużah biex turi kemm inta erudit. Yes, jiena waħda mill-x'ismu għandi ktieb. Aw x'ngħidulu sejt l-isem tiegħu anyway. U dan użaħ kull quotation li nara, Latin, insomma, u għalija jekk jiġi biex nħalli xi ħaġa hija ta' value. Sewa. Huwa dal-ktieb minn ħanħallih da it represents l-affarijiet values x'inhuma il-prinċipji tal-ħajja, what is this, affarijiet li dejjem laqtuni, taf l-lum il-ġurnata fuq il-Facebook you're bombarded with these. Diamond. Imma dawna kull meta rajt xi ħaġa li laqtitni dejjem niżilhom. U għandek hekk xi sentenzi li baqgħu jirreżonaw f'moħħok, baqgħu jidwu f'moħħok u tgħid dawn huma wħud mill-aktar massimi li gwidawni tul ħajti. Hemm ħafna, yes, li every now and then da naqbdu u noqgħod naqrah you have to refresh your reboot your memory. At the moment ma ġini xej f'moħħi jekk nikkonċentra yes, but hemm ħafna xogħol x'ismu fuq flessibilità, fuq waħda minnhom ġieli tara pereżempju it's nice to be important but more important to be nice, you know, affarijiet bħal dak it-tip ma kemm iktar profondi li ituk ċertu sempliċità tagħhom ituk ċertu lezzjonijiet li naħseb lek wieħed jiffollowja daw l-affarijiet, will be a better person. Assolutament naqbelu nikkonkorri u vera nuħu gostek li inti mhux biss bniedem li inti attiv fid-dinja ma riflessiv. Yes. U naħseb il-kod, per esempio, jena futbol ġili rajt l-opa ta' pero minnix interessat jew biljards jew meta forsi you'll be surprised meta ma jkollix nagħmel u ma nafx naqbad nagħmel tafx nagħmel imur l-uffiċċju. Noqgħod jew nirranġa xi karti jew dejjem ħalija it's relaxation. So anka Monday morning tajjeb nagħmel lista jira ġifieri għandi 84 I'm not xi spring chicken. Pero ngħid ġifieri moħħi għadu tajjeb, physically, thanks God, mux ħażin. Il-biraħ konti għad ma xi ħadd ta' qed nieklu kien wieħed Taljan, għalli għadek is-suq skandatni qed jagħmel dik id-domanda. Doesn't even occur to me because I drive well and I have no problems bil-ġen li għaw illum ġifieri. Meta kellna l-ewwel karozza għadni niftakar Morris 10-6813. 6813 ġifieri. Il-number il-pjanċa? Il-pjanċa ġifieri 6,000 cars, all right? Kien ikun hemm Tomas Fenek, għax l-ewwel postana kien High Street Hamrun, u dim kan il-road, l-lumeda Casa Francesco. Kont beħħejt tal-xjuħ, insomma, All People's Home. Dika kienet il-fabrika l-ewwel post tagħna.
Ftit l-isfel minn Casa Leone? Yes. Ftit, mhux ħafna. Going towards dik il-ħamrun, mek, insomma, dejjem, mux niftaħar bija, on that side of the High Street ħamrun, tibda minn fuq, all right? Kienem Judge Flores, all right? George Portanir ta' 7-Up. Tinżef t-isfel, kienem daw ta' Healy, ta' Marin Healy u daw xismu, next door neighbor tagħna, aħna, Saniborġ tal-Vortex. Kolla l-ħamrun. Mux kolla l-ħamrun, Kolla High Street bib ma bib, Orestek Irkop, li kien taf Orestek Irkop. Il-tenur, le? Il-tenur, un bat kienem judge dak li kien tal-futbol, u xkien il-president Farrugia Sacco, u bat Parizel, u bat kienem Caruana De Maio, Don George Preka, Buttigieg, De Marco, it was quite, xismu. Inna tiegħi mill-ħamrun, ommi mill-ħamrun, il-mara tiegħi mill-ħamrun, daw kollha mill-istess street, by the way, Vincenzo Buġeja Street, taf li Vincenzo Buġeja fem il-primarja. Yes. Il-buż nannu tiegħi kellu il-fabrika tal-kitikola. Ma ftiftakarx il-kitikola. Żgur li ftakarra. Kien jgħidu l-żus. Żgur li ftakarra dik kitikola. Mux għax George Spiteri kien tal-Coca-Cola, George Spiteri. Le, minna qasnaf. Kitikola li ftakarra ma. Zammit. Naf li kien jgħidu l-żus. Fej kienet? Jiddir li, mela, Vincenzo Buġeja Street. L-estenna, meta tajt iż-żus, mux dak li kien kulħadd jibża minnu. Le, kien apparentament kien mill-li nista' nifhem kien raġel vera sew. Però kien imprenditur, kien ħaddem ħafna nies il-ħamrun u kien tqattawt ukoll minnu ma fil-verità. Naħseb kien naqra bħal papa tiegħek. Naħseb kien ġej minn dik il-ġenerazzjoni. Ma kienx hemm min jieħu over. Le, kienu kważi kollha bniet. Kellu tifel li mbagħad kien mar mal-aref. L-Ingilterra, kien hemm dak il-perjodu fejn kienu qed jitilqu hemm Malta mal-Air Force u mar insomma kien inġinier jew xi ħaġa, u ma kien hemm ħadd min jieħu over u b'konsegwenza speċjal il-fabrikar. Fuq dak il-point, actually, kont naqra u hemm studli family businesses, they do not survive the third generation, l-owner jagħmilha. Il-tini generation tespandija u t-tielet insomma iħasruha biex ma nużax kelma oħra. U fil-każ tiegħi da sfortunatament ġara mhux għax irrovinaw għax ma kienx hemm min jieħu over. Allora I planned an exit strategy, ġifieri beħħejt il-different interests li kelli, però żammejt l-offiċċju, ġifieri nfissebhom kull uffiċċju. U għatem xtamel, ġiviri, u vintajt ċaħġa ġdida, biħħejt u xort għamil ċaħġa ġdida. And that gives me, xem xtamel l-uffiċċju bħalissa, per eżempju? L-għanet, I still love going to court, chasing crooks. Flus, ġiviri, mux ħanuqot nidħol fċertu dettal. Ġiviri, hemm nies li għadhom medjunin miegħek. Yes, t-follow ja kazi, per eżempju, xie tenant, ma jħallas lek il-kera, xismu. Somma, dal-axħar kelli ħafna x'nagħmel għax. Kif inhi l-esperjenza l-qorti? Again, I enjoy it, jena kumulazzjoni l-qorti ma jlex kemm l-ewwel darba li tlajt meta tlajt fuq deċitazzjoni tal-fabrika, ma basically when you're in business, somehow or other, jew ħajtitla, jew ħajtellak, most of the time għanna qed niġru fuq xi każi. U fil-qorti kelli esperjenza, jiena kont jgħat nippreżenta, kont membru fil-Federation u kien hemm Industrial Tribunal, meta jkun hemm xi kwistjoni, imorru miflok quddiem il-judges, ikun hemm panel, ikun hemm independent chairman, rappresentant minnaħa tal-kumpanija u rappresentant minnaħa tal-impiegati. Il-federazzjoni? Tal-industrija. Federation of Industry. U jina kont appointed representing them. U niftakar kena dal-kas
Il-chairman kien Tonio Portuguese, kulħadd jafu on television, li representing l-employees kien Louis Grek tal-Air Malta u jiena kont qed nippreżenta u niftakar daħal messaġġieru għallu xi ħaġa lil Tonio Portuguese għatlu ġara xi ħaġa għallax hemm xi trabil kullu tiġabdew ikisru l-kurja. Għatlu hawnhekk għandna din każilu minn ġej l-qorti. U mbagħad daw daħlu l-belt u ftit xi kwarta wara jinfetħu dawk il-bibien tal-da jiġi l-marixxal kulħadd barra. U kulħadd jaqbad il-karti u jiġru mill-segreta tal-imħalfin. U jiena delli rajt għattara xaluk għazax cowards, kulħadd traq jiġri mhux ħadd insemmi nies prominenti ta' ġifieri. Pajtem waħdi fl-awla u l-daw il-ħsejjes dejjem jiżdiedu, kissir taħġieġ ħajjat, jisu bħal tar-revoluzzjoni. Mbagħad wara ftit għadt minna għalfejn noqgħod nagħmilha ħiru, laqt il-karti bil-mod u nżilt b'dignità, insomma. U ma ħassejx ferfir, ma ħassejx ansjetà. Xejn, mbagħad niftakar. Għalfejn kienu tikisru mhux kien l-ilment. Meta kien ma' Mifsud Bonnici, ma' Carmenu, Mifsud Bonnici ġew ta' dry docks. Eżattament dak iż-żmien meta kisru l-kurja. L-avveniment niftakru, fis-sens niftakru naf dwaru. Però għaskon naf li kienu marru l-qorti, ġifieri. Żgur, daħlu kisru l-qorti, żgur, għamlu ħafna ħsara. Ma tiftakarx kienu qed jipprotestaw għalfejn iddeċidew imorru jkissru hemmhekk biex għalfejn mhux Kastilja pereżempju. Kastilja kienu Labor kien empower u mhux ħajkissru l-Kastell tagħhom stess. Times kienu x'ismu eżattament ngħidlek il-verità, politika ma tantx tittess. Probabbilment nsibuha jekk wieħed jara x'kien. Ir-raġuni għalfejn, prova fittex ir-raġuni għalfejn kienu daħlu. Ma naħsibx li għamluha for fun għal xi ħaġa u meta tlajna meta ħriġna u tarom fuq it-trakk bil-ktajjen u bil-pajpiet tal-dat impressjonanti, ġifieri. Però jiena ma impressjonatniex għax jiena dry docks tarom kollha d-dejjin jisu bħal ta' Michael Jackson daw, ġifieri, jkunu mqattajn jisu l-boiler ma kienx bħallhom ta' kien kollha jew żeba jew ma jkunx jaf. They look terrifying, ġifieri. Ma kien ġara xejn, però għalija kienet esperjenza. Għax inti ma kellek l-esperjenza li tkun madwar daw in-nies minħabba xogħolok qed tgħid. Yes, ġieli kont drajdu kont narhom meta jidħlu bil-ktajjen u sabtu da li forsi ma tantx kienet sabiħa li l-Prim Ministru qiegħed magħhom fuq it-trakk. Il-Prim Ministru kien magħhom qed jiddereġi l-assedju tal-qorti pratikament. Issa jekk le ma stax ngħid li kien għax ma rajtux ma fuq it-trakk kien qed magħhom meta daħal. Ma naħsibx li. U suppost l-awtorità. Ma naħsibx li. Jista' jiddeċiedi forsi u jgħidilhom isma' jifqu. Ma niskantawx Donald Trump u x'hekk għamlu meta invadew il-xismu Jannar marru jattakkaw il-xismu. Bej wieħed u ieħor. Bej wieħed u ieħor fhem u d-difiża kollha tiegħu hija li hu kull ma qalilhom kien irridu nkunu b'saħħitna. Ejja. Grazzi tal-li tissegwu taħdida tiegħi ma' Anthony Gullajmir. Nfakkar li hemm numru ta' azjendi li jgħinuna sabiex inkomplu nipproduċu ġimgħa wara ġimgħa dan il-podcast u dawn huma l-Browns, il-Maple. Ningrazzja l-ECRM li nfakkar għamilna dokumentarju dwar l-Unjoni Ewropea vera ġie għall-qalbi vera ħadd gost nagħmlu u għaldaqstant segwu l-ħolqa li qiegħda x'imkien hawn isfel sabiex tkunu tistgħu segwu intu wkoll, intom ukoll. Grazzi l-ESS, Apex Media tal-għajnuna li tuna bl-SEO, grazzi l-Garmin, Cabs tal-li għaddu għalija, l-bistieden, għal-uħut mill-istaff, grazzi wkoll il-Kutriko, l-Istretta u il-Go li magħhom qed nipproduċu ovvjament il-każin fuq Go TV Talkis Channel 100. Nirringrazzja wkoll il-Wellbees li nfakkar reċentament għadhom kif nedu website wellbees.mt li hija website mill-aktar avvanzati sabiex inti tkun tista' tagħmel ix-xirja tiegħek mill-kumdità ta' darek fejn issib il-prodotti kollha bid-dettalji kollha u jġbulek ix-xirja wara l-bib. Nfakkar li għal nefqa tal-fuq minn 65 euro ix-xirja tasal ukoll id-dar tiegħek b'xejn. Iktar minn hekk x'nistgħu
nofru l-kom ħbib tara, so, patreon.com/ġomalija, dak li sta nofru l-kom. Dak li sta nofru l-kom. Komplu. Le, ma ġifieri dak kien żmien ma tantx kien x'ismu feliċi, mhux oġġett sabiħ li tara dawn l-affarijiet għax il-qorti hija institution qed tifhem. Mhux hekk. U bat kelli l-qorti pereżempju kelli wieħed l-istess ħaġa kien impjegat, kien hemm ħajġieldu mort biex inferraqhom u kien jagħmel għalija. Ġejt ma għamiltlek xejn, I am your boss u għatamel għalija. U għadda ma jidħolx hawn bil-fuq, disciplina tkun. Il-papa tiegħi u hija ma tantx ħadu pjaċir, kienu bżgħu xi ħadba maljun, skużi, mela jekk għandek raġun. Ftakar il-qorti. Dak iż-żmien kien għadha bil-maġistrat, bil-imħallef. Kien hemm Montana Gawċi Mestre u kien hemm is-Sur Farrugia u kien hemm il-Ċelli Farrugia. U kien ġi x'ismu għaw Dr. Mifsud Bonnici kien l-avukat tal-xajdulu tal-Union. Karmenu, Karmenu, u dak xi dak minn ħdejna jafni ġi għalli jaħfillu Sur Gullamir ta' għatlu ma inti ma tafx għamel da. Għalli aħna nafu li għandek raġun. Għatlu prosi. Għatlu għandu raġun u d-defendu. Għalli ma ħna xilin namlu. Għatlu ma ħanajlek. Għatlu you do your job and I do mine. Għatlu the best man wins. U erbaħta ġifiri. Ma disciplina tkun. Ġifiri mux għax ma tistax jismu taħti. Tħalli you allowed certain things. Ġifiri jixitret minna għal-xej bxej. Argument. Rrit iżaqsik xi ħaġa dwar speċjal ħajja privata tiegħek, il-ħajja mhux pubblika, mhux il-ħajja ta' kummerċ u professjoni. F'xi punt f'din l-istorja kollha dawn l-impriżi kollha dan negozjati kollha dal-kummerċ kollu inti iżżewwiġt. Ta' 24 iżżewwiġt. Meta Malta ħadet l-indipendenza tlift tiegħi. 1964. Qabel dika in terms of, xismu, dejjem kelli interess li ġifri kont fl-scouts, kont fit-territorials, daw jekunu ma mux għax religjus, Sodality, Crusaders, insomma. Kont potential, għal kienna wieħed headhunter kien jiġi joqgħod jara il-good boy, I was a good boy, basically, għad ma tajt trabil u dana. Ma l-ġizwiti mux good, but good u smart. Jgħajlek potenzjal da, insomma, għatlu, u kien studjani, għatlu da t-studja u naħseb, għatlu da hemm ċans li tilħaq biex nċajta jena, biex tilħaq papa u da, insomma. U obviously ma kienx hemm l-ebda sinjal ta' vokazzjoni, li my opinion forsi kienet daqxej, kienu jamlu daqxej pressure, għax da u d-disa kull-jum. Tetqarben kull-jum. U tkun f'babil li tħossok kważi saintly. To top on that, aħna l-kolleġġ konna namlu plays, all right? U kien hemm il-plays kuna minn nisa. U ma kienx girls, aħna boys, biss. U meta kien hemm xi parti ta' mara, jien kont nagħmilha. I don't know whether you can imagine me. Ġifiri. Le, li kiku speċa kellek leħen irqaq. Delikat fil-fattiti tijak, nistan immaġina. Ma kont issa meta tasal biex jiena nagħmel parti tal-Madonna. Alright, ma tkellimx, allura hemmhekk il-leħen ma jidħolx. Però kont irqiq jisni hekk tara di, alright. U timpressjoni meta ħriġt għallu li hemmhekk hemm 500 fajla ta' St. Joseph, mhux tal-Madonna, tal-Madonna ma titkellimx. Meta kienet oħra ta' xi Stoops to Conquer, Neville Goldsmith niftakar. Ta' xiex? Play, xi Stoops to Conquer, Oliver Goldsmith. Okay. I was, ma setax toħroġ li. So, kull ma tara fuq il-palk l-ewwel lines, 2 lines. Għax l-oħrajn ma tarom xi mamma laqlu l-emmek, ma insomma għaddiet ukoll. So, yes, dejjem ħadd parti attiva, whether it's sport jew ġifieri it was
safar, tifhem, u dejjem kelli a good social life. Yes, so bat iżżewwiġt. Sewa. Bil-64? U kellek 64 u kelli 24 sena ġejt. 24 sena. Sewa. Il-mara, it-nejn konna għadna kemm ħirġin, jina ħirġt mill-kulleġġ u l-mara ħarġet mill-iskola. Kienet emergency teacher. Sewa. L-iskola tal-Zurriq. U żewġna. X'kien jisimha? Ivet. Ivet. Mietet għaw 3 xhur Diċembru. Kienet għadda tajba, ġifieri smart sal-aħħar u dana. We had a good life. Obviously, dejjem ikun hemm daqsxejn ups and downs. We were total opposites, you know. I am the eternal optimist u dejjem tibsa. She was like a little bit of a fitta, ma ngħidlekx. Fitta xi voliri. Fitta meticulous f'kollox, ġifieri fil-biesa, fil-dar, pinna. Meta ngħidlek pinna, ma toħroġ biex niċċajta kon ngħidhom laqas nista' nidħol norqod fis-sodda, norqod fl-art biex ma nkemmix il-leżar, ġifieri. U għall-aħħar se nwaqqa xi daqsxejn fuq l-ingravata, jew da, traskurat, u insomma. Ġifieri, so in a way, she used to keep me on my toes, anka mek xilbist, xilbist dik ma taqbilx, kella taste. X'impat kien ikollha fuqek din it-tip ta' kritika? Obviously, ġifieri, l-għanet in society kont tista' tippreżenta fejn trid għax kienet mara sabiħa. Le, ma meta kont tisma' lil dil mara tgħidlek kemm intraskurat. X'kien jgħaddilek minn moħħok? Kienet tweġġalek liego jew kienet tgħid? No. Nallet tgħidli di għax ħadd ta' nies. Le, kont ġifieri għax kont daqqiet kienet tkun qed tilbit too much fit-taġni żejda. Virgo, u l-Virgo jgħidu li huwa għandhom dak it-trait. Incidentally, dew kont nixbdilha saqajja biha l-Al-Qaida 9/11 tu ħabba fija twildet f'Settembru 11 September ma l-Amerikani jaqilbu ġifieri. She was 9/11, 11th of September 1942. Twildet, Għattila dan ħabba fik vintawa biex to commemorate your birthday. Anyway. Le, baqat tajba sal-aħħar u waħda li impressjonat niftitilu. To commemorate your birthday. U l-impressjonat niftitilu ħadd il-karozza tiegħi. Meta konna kienet bdiet jisa ma tiflaħx, bdiet bil-bidu tal-tala kont noħorġu kull jum, għamilna sena. Noħorġu nieħlu kull jum, kien jum li kważi ta' tiddejja, x'ma tibdix. Anyway, mawx restorant, nista' nagħmel guide tal-ristoranti bil-kummenti kollha. U bħal qed tajli dil-karozza sa mhux biex ngħid għandi, biex xi ġollaj ta' Mercedes qed taqbes. U lex qed taqbes dak it-toroq dawk mhux le qed taqbes il-karozza. U ħatta konverzjonant il-mekkanik għal xi ħaġa oħra għall isma'ni naħseb titbiddilha l-ball joints jew xi ħaġa u veru sure enough ġiet veru smooth. Sfortunatament ma kienx għadha ħajja għax kieku għattilha. Murara x'kienet tara, ġifieri she had, right? Jiena raġel u jien kont ninduna, jien kont nikkontradixxiha ngħidilha t-toroq. Actually she was right. So hemmhekk biex nurik anka pereżempju. Tafa l-istorja tal-Piżella u l-Prinċipessa? Għax fija tfakkarni, ma nafx fuq l-istorja. Li, insomma, il-krux tal-istorja li kien hemm il-Prinċipessa li anka meta tafawla ma nafx kemm il-saqqu fuq xurxin u tafawla Piżella taħt daw is-saqqiet kollha xorta se tħoss il-Piżella. U tfakkarni ħafna f'din l-istorja li qed tgħidliet. Ġejja minn sfond minn familja ta' nies fin-negozju. L-papa tagħha kien accountant aw awditur mal-gvern. Imbagħad meta kien laħaq. Dawk preċiża ħafna speċa l-awditori. U mbagħad meta kien irtira ħareġ bil-pensjoni kien daħal magħna u kien jagħmel li xogħol ditta. Però qed nara di l-istatwa tal-Madonna u qed tfakkarni f'inċident ħelu gustus. Da fil-bidu meta żewwiġna jiena kont il-kappara
kien għadu memx di fil-1962. Kien hemm tank tal-gas tiftakru inti you will not born anyway. Anyway, konna ngħidu night prayers, naħaw in-noħra ngħidu. U ngħidu l-preghiera qabel ma nordu, what a good boy ta' konta ġifieri. Intu l-mara, ġifieri, qabel ma tordu ngħidu t-talba. Ngħidu t-talba. U darba qalt li xettajt it-talba, għat nattela u di titħaq. Għaxet niftakar ħanorqotu nistriħ nofri ruħi għall-erwieħ, ħanorqotu nirpoza nofri ruħi Santa Rosa. U di Santa Rosa mini. Issa Santa Rosa, Santa Rosa l-Palmeritani jem Santa Rosalija. Tista t-ċekja di, nażdel Patreon sejt, ommi kienet tajdiri. Pero ġeja l-pontiħor, u ta' jgħatek, u ta' kelli statwa bħal di ikbar imma, u waħda di nara bending. Madonna, xiex ġara. Għad noħlom. Le, nizla, u sejrek. Għatla, tara sew għaggħaj. Nżilna għal-kubtejna t-nejn, ir-roddu s-salib, għadna da miraklu. U nizla di, nizla. Issa, can you imagine this bending down? Insomma, li ġara da kena wahda maħna, kienet kisser laffajt, għamiltila l-kolla. U bisħana tal-lampa, imbat najlek blajnija sal-axħar, Umbat kien hemm sikwi l-oħra, kelli manager ta' ditta darba konti għat l-Ingilterra u zamna għandu, u meta ġi Malta miflok lukanda poġġejtu id-dar, it's more, xizmu. U da Mr. Gucci jieħu kafe u te, u waqqal il-kikra fuqu. It's not my fault, baqa bil-handle, il-seftura kienet it-kisser kollu, xitin kullaw bisħana tal-da, waqat il-kikra u baqa bil-handle ġo xizimma. So dawna incidenti li kollok ta' da. Kun hemm momenti sbieħ, life, as you know, is a roller coaster, pero we survived. Two opposites, tajjeb. I think my wife was 81, which is quite a good ġismu. Kienu għedu li għax I spoiled her. Yes, I did, and I'm proud of it. Għax tixti u dal ġivri kienet toħroġni, kienet mara veru tal-affari taħħa, no ċajt, jek tara, taħseba ġivri, għalla timmaġina u ekki kun ġivri waraja, but dejjem kienet serja ġivri. Tider mara serja. Ma tabex, meta tara. U dinji tuża u sabiħa. Yes. Għax rajt il-ritrat taħħajja. Which is very difficult li, so, and the memory is bieħ. Of a life that we lived well together. Sefirna, ma l-ek xamilna ġiviri, so we had a good life, so għandix regrets. Kienem affarijiet li fundamentalment ma kontux taqblu fuqhom? Iva, li I am too good. Kien tajlek you're too good? U li nafda wis. Kun għajdila nafxet namel. Ma that was the main, li jen I'm too good. All right, u anka per esempio, ġili per esempio, because I tip too much. Do you have to? Dak l-affarijiet, ġili, ma liktar għax nafda u mal-partners, insomma, u dak l-affarijiet. Kienu jgħidu li għandhom sixth sense u in certain, xesfu she was right, again bħal tal-karozza. Kien hemm affarijiet u jkollha le. Issa jiena, ifimni, anka jien naħseb hekk, alla volja nkun naf li hemm xi ħaġa, ngħid imma jien jekk għandi di u di, ma nistax nagħmel kollox, alla jekk inti naf li bil-subajk ma xorta tħalli l-return, ħallija. Is-supermarkets, kif taf inti, jgħidu li jkun hemm loss of percentage, xi 5% jisirqu n-nies u ma jagħmlux surveillance bil-kamera suda jew għax tiswilhom iktar. Għala, it's part of the cost, jgħidu 5% pil-friġis jew li jisirqu n-nies. So, yes, l-istess. Ma ġili kellek istanza fej aħjar smajt minna?
Yes, ma mux kulħadd bravu after the event. Inti xi darba rajt xi monumental critics, jina kelli ħabib tiegħi. Jgħid anka jekk jaqa' ġo sespit u kull tiela jsib tener. Kien dak it-tip ta' positive, jiġifieri wara kulħadd bravu. Yes, ma qed ngħid issa saret l-affari. U hemmhekk kien konna daqsxejn. Dat disgwit. Disgwit. U biex inkun għad kollox, jiġifieri isnat nagħmlu confession, ma tantx kien ikolli disċiplina ma' tfal. That was her quarters. Xogħol li hemmhekk illum il-ġurnata that I would have made maybe different. Il-rol tiegħi kien kon nitlaq fil-ħodu. She used to keep me in check, tittiġi l-ikel. L-ikel tkun isħana. Madonna, isni qed nisma' di dalek. Tittiġi l-ar waħda għall-ħas tiġi tard. Għax issa jiena nkun ħireġ sur Tony, jew pereżempju tiġi overseas, jew tintaqa' ma' traffiku, kienu kolli dik ċertu ansjetà, mbagħad issa da sew li taqlibx. Qabel ma nibatlek, qabel, so dik li għaliex għax she was used to her father, basically. Bro, this sounds exactly like my life. Messira kien jiġi, mela ħna tal-business. Għanna xie xismu, jow peżu jista' jkolli plan, jaqlek xi ħaġa. Ma fl-ħar mill-ħar kuntent li investiet daqshekk fli ikun hemm dil-ġabra pereżempju waqt li kell? Yes. Imnalla kien għedi. Infatti, at one time. Marija ġifieri. Mara tiegħi l-istess. Infatti, at one time kienu jiġu tfal. Ma tafx kif jiġru mbagħad spiċċaw kienet tħobb is-sajjar u dana at one time kienu jiġu mbagħad kollha meta żewġu kienu jiddejqu jiġu. U da sew iffissata fuq family unit, unity. Li sfortunatament ħallihom issa daw għandhom il-ħajja tagħhom. She used to live mentally in Victorian times. She would have been good for those times. Kollox etika, kollox trasparenti, kollox mhux hekk l-affarijiet. Però kellha impatt tajjeb ħafna fuq ħajtek, fis-sens l-aħħar ħajtek kienet suċċess. No, yes. Kuntent li dak li tagħmel f'ħajtek. Dak li għamilt f'ħajtek li kieku terġa' treġġa l-arroġ. Għalikom ħadmet żgur. X'nagħmel? Niġi avukat? Meta kont żgħir, niftakar l-ewwel ambition insomma naħseb kulħadd irid isir pilot. Jew mbagħad draftsman. Kelli għandi tratti fuq il-bordu da, pero daw il-ġibda, mbagħad dik tal-business kienet. Issa jew l-influenza li kont nara, għax nemmen li, per eżempju, missieri kien juża brillantina. Vazett aħdar jarli, meta mur nsaqsi għalija jitqu. Kont inxomma u dik baqat u għadni nużas għallum. Ġivri, s-siba ma very rare ġibu għalija. Brillantina li tamel maċari. Eżat, brillantina. U tfuħe ġiviri, u anka per eżempju kont immur netallem il-privat u għant il-kanonku għaw il-ħamrun, kien pejb il-pipa, St. Bruno. Għadni sal-lum, jena il-pejb il-pipa minn ta' kelli 18 years. Pejb il-pipa? Ma mpejbix, ġviri, ma t-ġarta. Regolari? Le, ma ġeneralment darba tajta, ma taġa bdejt, ġeneralment fil-axija, kif immur id-dar. Ġviri kull-jum pejb il-pipa? Kważi, yes. Kelli kollezzjoni naħseb, kelli 200 pipa, u issa meta għamilt l-irkantu b'neħħejt kollox, meta l-mara bdiet ma tiflaħx, kollox, u fl-irkant menx għalfejn għajdu ma jmurux ħafna affarijiet, morru bxej, u emmek tara il-ħela
jew il-xismu li namlu il-ħin li nitilfu u għall-affajt materjali li mbagħad tħalli warajk. L-ħwejjeġ u żraber, ma nafx naqbad nagħmel bihom. Ngħid il-ħbieb, tajjeb, ġifieri dik il-fittaġni kollha. U dik miegħek ma tuħu xejn. Imma jekk ma tagħtix importanza għal dawn l-affarijiet, li jiena naqbel. Le, Għal xiex għandek tagħti importanza fil-ħajja. mhux ma tagħtix importanza. Ma tossessjonax. L-attachment li tagħmel ġifieri għatlek karozza mhux xi Topo Gigio aw Topolino, għaddi karozza ma jekk tajli serquha, serquha, ġifieri nħobbhom l-affarijiet, però ma tix torbot ruħek magħhom dik id-differenza. Ġifieri. U dejjem kellek dan il-ħsieb li m'għandekx tolbok truħek mal-oġġetti. Yes. Fil-negozju, inti kellek xi tir kontajt mal-isma jiena la darba nagħmel Flus? numru ta' eżatt. Numru fil-kont tal-bank jiena nkun sodisfatt u nirtira. No. Nista' nieħu grok u nista' niekol. U nagħmel safra. Xi tidik ta' ġifieri biex noqgħod ngħid għandi l-flus biex ikunu jixtiequ titlaq ħalli jgawdu l-flus jekk iridu. Kien hemm ħabbet taf kemm ħalla warajh. U da probabbilment kien forsi jkun ta' ekonomija f'ċertu affarijiet. Le, ma nataċ, there's no attachment. I enjoy them, tajjeb, il-flus ma jagħmlux bija. Jiġri baqgħet ma kellek dell-ossessjoni għall-flus, imma kontu ħugos li tuk ħajja komda. U li tista pereżempju l-mara jekk trid toħroġ x'imkien sabiħ, tlebbisha sabiħ. Hemmhekk kien il-kompromess għax kienet tħallini hekk ngħidilha ġifieri biex tagħmel l-istajl tagħha rid naħdem. Issa u hemmhekk konna ma issa tal-flus jekk toħroġ pjaċir. Darra tfakkani biċċa xogħol, darba nirċevi ċekk. U taf kif ikunu bil-kaxxi, miktub eżempju 200,000 u da. 250. U għattela s-segreta tila depozitaħ. Għalt isma, għalt dak iċ-ċekk ta' 250,000. X'inhu? La kontet nistennija. La naftaxi x'inhu. U mit-taxxa, refund. Refund ta' taxxa. Ta' taxxa. Naħseb, wara, ndunajt x'inhu, ma għahedna biħħejt xi ditta u jkun hemm taf inti tax ġifieri ta' mhux żball, jien ma kontx naf. Allura meta tiġi 250,000 ma tkunx qed tistennihom u bad planta t-taxxa, ġifieri. Le, allura ħadd pjaċir, hemmhekk, ma mhux taf kif telqu, bye. Għatma kelli li. Mux dal-ħacċa l-flus li ma jinqatax. Il-flus edin emmek biex tużom u biex teħx ħajja tajba. Jena, per eżempju, xiex najt, għaw min jgħajlek, per eżempju, jena ma naħdimx mal-bank b'overdraft. Jek tikber bil-forsa, xek ħatat il-kredit, tajjeb, tal-kas jena naħdim bi-flusi. U biħħej, iktar ma tbiħ, mux ħajħarsuk mill-ewwel bil-forsi tagħmel kredit. Ġeneralment kull meta kellna overdraft qiegħed biex tagħti il-kredit lin-nies. Ġifieri qed titlef tħallas li max biex nagħtik il-kreditu. U mbagħad wasalna fil-business, konna wasalna li għax ħarsuk bi-flus. Walħadd pereżempju xogħol li konna nagħmlu meta konna nagħmlu x'konna anke kellna ditta nagħmlu l-gypsum works u dana by barter. Jgħidlek intik flat pereżempju. Issa forsi jkun skont ikun biċċa xogħol kbira jtak flet għandek bżonnu ma importax, ma jistax illum ġieli jaħdmu. There's no money, just total tafa inti kont dal x'ismu. So anka biex tiġu wara l-flus u dik was one of the kien fażi plus li tas-suċċessjoni għad taqsek u plant u bil-mod il-mod li stajt imbieħ biħħejtu u li ma kienx jimbieħ għalaqtu. Il-kumpaniji biħħejtom u l-assi zammejt? Zammejt xi assi għax qed li zammejt l-uffiċċju? Il-bini, krejtu, tifhem, x'ismu? Isma' trid biranti?
Skużi? Trid birra. Birra. Waqt li qed nitkellmu. Alright, jekk tieħu Rrid insaqsik. Għaxat li fuq xiex ma taqblux intu l-mara. Yes. Jom ma kontux taqblu. Fuq xiex kontu verament taqblu. She used to joġoba l-ikel, ġviri, emmek dem wikkel, fil-sens li kienet tamel kollox kodni, kollox kienet naprezza, dika kienet taprezza. U bat kienet kritikani li namel weight, per esempio, you putting on weight, għatajli mux jinta toffri li plattiħor, per esempio, biex ma niksirix, ma kux najdilla li. Biex ma niksirix. Biex ma niksirix, għabba jekku. So, vera good point. emmek kien xismu. Kien hemm affarijiet li xismu ġifieri li naqblu fuqhom. L-oħra ħaġa jiena I must admit. Illum għandi dispjaċir wieħed kieku kelli nerġa' xismu. Jiena I was not brought up in a loving atmosphere sense li daw li hello darling u da yo I love you. Nsiba bitqila biex ngħid ċertu diskors. U dina tafint palama qed tiġi pereżempju forsi qatt ma konna ngħidilha ma kemm minn sabiħa. Ma kienx kont inħossha li ma forsi ma kontx ngħidilha. Kienet titloba minn għandek li Yes. Imma qatt ma tgħidli hekk kont iħossni skop għax ma drajtx. U bat forsi kun hemm xi waħda ngħidilha how nice. Dika ħażina diku. Dik hija mbagħad. Yes. Issa ma nafx, it sounds bad. Ma mhux hekk mhux toħroġ li. Però temmen li kontu tinħabbu? Yes, kuku you survive. Issa. Cheers, brother. Viva. Issa ħanajlek l-imħabba mhux inbilli tuqgħod tgħidilha I love you, all right? L-imħabba qiegħda li meta tiġi assume no and the going gets tough, all right? Sptarijiet, tobba, affarijiet mhux qgħod nidħol f'dettalji ġifieri kemm my wife had a few bumps, okay? Operazzjoni Finland, Milan, Londra, ġifieri mhux I was always there to support her, tifhem ġifieri, u dejjem żammejta biex jismu, kien daqsxejn ta' niftakar mhux inċident, taf meta jagħmlu l-cards hawn, we had the same like joint account, għala meta kienet tkun tixtri jidħol il-messaġġ u kont naf x'qed tixtri, qabel ma tidħol kif tidħol xi xtrajt. Għaxtaj mortant, fej taf. Ta' xi ġifieri, ma xiena s-sistema. Mela, nixtieq nissottolinja li r-relazzjoni tiegħek mal-mara tiegħek u r-relazzjoni tiegħi mal-mara tiegħi huma kważi ġifieri jgħidu li karta saħħara, issa kont qed tikteb tiegħek u fl-istess ħin hekk imbagħad dawar il-page hekk u fl-istess tikteb tiegħek. Għax l-istess il-mara tiegħi disciplina kbira biex ninaqdu fis-sitta biex niklu kollha f'daqqa. U fil-bidu kont niġġielida għax jien kont nibqa' naħdem. Però mbagħad biżmien dejt napprezza l-valur tagħha. L-istess hija mara eleganti ħafna, naf li ġili tqabbat naqa' seduzzjoni kieku bħalissa l-mara ta' jgħak, ta' lecture. Jiena mhux indorri, jiena mit-tazza ġew. Skuża. U hija ħanajlek. Naqa' ġungla. Sa pereżempju bħal di. Kont ngħidilha hija di ma għalfejn toqgħod tagħmel ħafna fass issa dak naħsluha. Traskurat. Isma' naqas mis-sejna Richmond, Ejwa. Trid nibdew. Issa jekk ma importax ikolli nerġa' nagħmel break. Mela, bib. Jimporta? Mela, għara tlaqna. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media.
Għati ħajja ġdida l-spazju ta' barra tijak b'dawl u għamar għal-barra minnant l-ISS. Bħalissa biskontijiet sa' 40%, zuru showroom taħħom fl-imrieħel jew billi zuru s-sit iss.com.mt. Il-mara kiku taf kan ħatitħaq meta ħatkun qed tisma' l-podcast ġifieri. Tajlet tarek għandi raġun. Le, għadu jien nafri għanda raġun, dik il-problema. Għala namel taberu li għaxa t-izzom bil-omna, għaxa t-izzom, t-negozja tkun naqra friction kontra għaxin kella spiex ta' inti l-għol bdejt ta' spiex ta' li intom converse opposites. Eżatt. Ma lek taħdem il-relazzjoni, Yes. għax isu spiex ta' bħal pistin. Yes. Jimbotta l-għol. Infatti, fil-batterija għandek il-negative u il-positive u għandek il-black and white, kollox kien white u kollox kien black, opposites do work. Anka magnets, opposite forces attract, that's, it worked. Użdom dak il-bilanċ jizu. Ma tlaqna? Yes. All right, rolling. Din rolling? Ok, proset. Mela, rrit naqbat naqra l-istoria ta' Richmond. Sewa. Daniela Bitar, nasib għalt li he's adorable, għatel asma, ħaltaqa ma' Sorgul Lajmir, għandek xi affarijiet li taħseb tajb nkun naf, għalt li he's adorable, and I call him Mr. G. Eżatt, għax ħabar kull jom. Bas li twil, yes, kważi Mr. G. Eżatt. U jkoll li nisħaq li Daniela Bitar hija raċ ta' dawl. Ħafna. Anka fl-aktar momenti mudlava. Vera mara għand stima kbira lej Daniela. Ħafna maħna, Ija li għaltilna l-istoria bli meta ħarġet speċta mill-università, bdiet bħala psychologist, fil-verità f'qalba social worker, insomma, minn maraħx l-episodju ta' Daniela Bitar. Tajjeb. Ġajer ħassibilna l-episode number 1. Jow, ikbu Daniela Bitar, xassu għala. Mela, min fej bdiet l-ideja ta' Richmond? L-ideja, propjament, ma kelli l-ebda ideja biex namel foundation, u ħanajdek fil-qosor, darba sirt naf bil-Richmond Foundation, incidentally jisima Richmond għax minn beda jgħidu la therapeutic communities, kienet bazata Richmond in Surrey, għalek Richmond Fellowship, konsil Ingilterra, u meta kien Irlandja l-Ewropea, ġo Irlandja, u mort għal-briefcase, nara dar reklam ta' Richmond Foundation, li 1 in 7 or 1, they could get depression, insomma. X'sena tnajdu għaw? In 1990s. Okay. U pes li kien konna ħafna nies, aħna jaħdmu maħna, kontna u meta jiġu jibatu ċertifikat backache, li dak ma stax, no doctor can diagnose a backache, kontna fli jew għal-kaċċa ikunu, jew kella kollhom a psychological problem, ma jifilħux biex jiġu. So I think my first instinct or reaction to this advert kien, especially what can I do to improve productivity? Plus, il-mara kienet għadha kemm għamlet operazzjoni u kella depression u dak iż-żmien ma kien hawn xej, just Mount Carmel. U konna nara dawn nies jixtru l-pinnoli, jgħidu jasra forsi qaqqas kienu jaffordjaw, u forsi qaqqas hemm bżonnhom, insomma, eccetera. U għat-tini darba nkun sejjer, immur ħabbat il-bib u laqawni, insomma, Mort fit-tixtom, ġviri. Mort fit-tixtom, U kienem di, Dr. Edith Waldman, niftakar, u bak kienet laqatni ma' Ellie Jensen, li għal-founder, u kellhom fajl fuq Malta, kien tala Abram Galja, Dionysio Mintov, il-fader, ma dak iż-żmien naħseb kienu ma tantx kienu il-fajl ta' Malta ma tantx kien in a very good position. U Għalfejn tajtek? Għax dak iż-żmien konna għaddejjin daqsxejn minn periodi forsi turbolenti. Eżatti. Ma meta mort naħseb kienet konna ħadd inqaleb l-istorja għandi kun. Le, kienet inqalbet l-istorja, ġifieri. Anyway. U mbagħad kont mort għandhom, insomma, u għattilhom rajt xilej,
U studenta biex tiġi għal Malta. Il-kontet ngħid ħafna minna Maltin jasbu meta jkun hemm International Organization xħajtuna mentri da biex ġibtaw, I paid for her, għatat t-toqot blokanda, għalti preferu għadet maħna d-dar, insomma, eccetera. U dawna l-organizzazzjoni hemm ħafna Richmond fl-Australia, fl-India, dejjem through this person, because there's Richmond International. Pero ma nnars naqsmu xejn ma xuxin, memx għajnuna, ġivnu mux ħajtuk xi flus. U daw kon ġibta hawnhekk, insomma, u le, sorry, qed naqbeż biċċa, għax qabel ma kon ġibta, kont intqajt, għax ma kellu ebda li għal nagħmel xejn. Kont qajt ma' Ministru dak iż-żmien, u għatlu isma' iktbulhom il-daw, għatlu forsi tagħmlu xi ħaġa magħhom. U da għalli m'hemmx għalfejn għandna. U dik għadejqitni. Rajt kieku għalliva m'għamel xejn, illum mhux qed nitkellmu fuqha. U mbagħad ktibt ittra, u ma nafx għadd fiha, u that's it. Mbagħad wara xi 6 xhur riċevejt risposta, can you give details of your project? Ejja ma qalli l-ebda project. Mela fl-ittra xi ktibtilhom? Li dawna interessati li jagħmlu therapeutic, x'ismu fil-komunità, therapeutic, x'ismu halfway house fej mhux daħlu ġol institution xi ħaġa hekk, ma mhux biex nagħmilha jien, biex nintroduċihom il-daw. U insomma, ma jiena mbagħad nemmen li daw l-affarijiet ikunu tkun miktuba lik, jien naħseb għax tkun xi ħaġa li forsi bħali ma tantx toqgħod taħsibhom biex tagħmel xi ħaġa il-mental health mhux xi ħaġa sabiħa, ġifieri issa tobu kemm nistgħu nitkellmu. Niftakar darba morna President x'qogħod isemmilu u bintat ngħidlu għalli mhux aħjar nqogħdu nsemmu xejn fuq dawn l-affarijiet. X'inhi? Tkazajt. L-ewwel bejnietna fixkilni mal-Leading Foundation. Ta' Josie. President President, you should be well briefed. Minġi kelmek, x'jagħmel, isma' dak hekk u dak ħażim da mhux tiġaw bħala tlu hemm ġex daka. They are in disability, not in mental, anyway. Bal għalli speċi mux aħjar ma nqodix nitkellmu, għatlu jiva, insomma, anyway. Kienet it-tweġiba tiegħek għatlu hija Le, ma tlux hekk. Insomma, let's leave that. It wasn't a very Wejja l-biografija tiegħek di biex nisbuha fil-ktieb. X'għatlu? Honestly, I don't remember x'għatlu, pero definitely ma kienx li hija naħbuha li da tippromotja. Jekk għanzi għam stigma u da. Insomma, u bat kont ktib l-licenzi, ġibtaw Malta, u emmek introduċejta l-Lewis Gallia, li kien Ministru tas-Saħħa dak iż-żmien, u da they liked it għax konna nidħlu l-Ewropa u naħseb kien hemm bżonn li jsir hemm li għamel f'dak il-ġismu, u għamilna l-foundation tana 5,000, għax tista' tagħmel 5,000. Richmond Foundation, Richmond Fellowship kien isimha l-Ingilterra, il-gvern, it was a joint PPP, ġifieri, u aħna konsept xinies membri għażilthom jiena. U ġiet estabilita hekk. Ma mbagħad meta il-gvern għamel il-Voluntary Organization Act biex inkunu NGOs, il-gvern kellu jinqala l-barra. So I wrote to them, basically il-gvern u anka Richmond, Richmond barra ma kunu għamlu xej, kollox through me. U ġejna independenti, pero dika il-background. Issa l-ewwel stage kienet konna minna Villa Chelsea, it was a halfway house, u minn hemmhekk. Ma b'5,000 lira ma kontux se tixtru Villa Chelsea? L-ewwel mhux tajnija, dika għadha tal-gvern u tajjinna edha in trust. Pero infaqna dija il-miraklu tal-ħobs. Rabi l-5,000 lira, infaqt 150,000 biex irranġajta. Infaqtom inti? Imma nġajtom
kien hemm wieħed għamlilna kellu jagħti xi flus id-ditta tiegħi u da għatlu għamilna x-xogħol. Tajtlu d-dejn Mbagħad barterjajt. id-ditta tiegħi tagħna għattilhom isma' daka ħatitilfuhom. Però jiena nista' nħallaskom bil-mod il-mod. U ħallasthom bil-mod il-mod mill x'ismu ta' Xtrajt id-dejn tiegħu. Anyway, u mbagħad tara pereżempju ir-rol ta' businessman da konna għamilna xi alterations sar u kellna napplikaw il-mepa. Jiena għan impiegaw il-staff, ma nistax noqgħod nistenna il-mepa, jew planning authority kienet dak iż-żmien, u konna għamilna l-official opening, insomma, il-Prim Ministru da kollox, se 6 xhur wara. Jiġi envelop ta' xinu, il-permess tal-jataj. Leba ġviri, fuq tija għada mux bnejna jew xi ħaġa, però dak il-post mux ta' that was the first project, un bat minn hemmhekk dew nħassu neċessità għax hekk inti ġejt hemmhekk for 1 year and tallimt to life skills again, you know, u mort fil-komunità m'għandekx fejn toqgħod, jew nkella għandek bżonn follow-up. Il-servizzi li bdejna nintroduċu ġew as a natural extension. Jew pereżempju għandek hostel, all right, għamilna hostel. Ma mbagħad int għandek bżonn ix-xogħol. So we had job program mal Job Plus. So ħafna x'ismu illum il-ġurnata panajt wieta ġifieri għax da xorta Il-baby tiegħek. You know, right, I stepped aside wara 30 years, ġifieri, organizzazzjoni b'saħħetha, mbord b'saħħtu llum il-ġurnata u direzzjoni tajba u led by tana l-staff they are under constant you know, ma tarax affarijiet żbieħ, ġifieri jekk tmur aħna ma nafx kemm il-apartment, hostel, xi 5 hostels, programmi wieħed ta' tfal with challenging behavior. Biżetna insomma hemm 120 impjegat full time carers aw ġifieri staff plus relievers u part-timers. So it is quite in terms of employment we are ranked as, you know, number 3 or xi ħaġa fil-NGO field ġifieri. Fl-NGO field kollu, mhux fil-qasam ta' saħħa mentali. F'saħħa mentali m'hemm ħadd. Aħna we're the only ones, ġifieri. Issa s-sodisfazzjon tiegħi fejn qabel ħadd ma kien jitkellem fuq saħħa mentali, llum il-radio għaddej bir-riklami bżal saħtek u mit-telefon, eċċetera, da konna nirranjaw ħahna mbagħad il-gvern iddeċida li jagħmel il-linja u. U llum is-sodisfazzjon tiegħi li ġifieri dak il-gap tajjeb li fejn ma kien hemm xejn, it is being done. So anka jekk aħna nagħmlu affarijiet oħra, ġifieri we do research, we do counseling to prevent, taf hemm programm li jiġu impjegati minn ditti mingħajr ma l-employer ikun jaf. Jiġu up to 10 sessions magħna, tifhem. Fataħna jaw il-ġimgħa d-dieħla jew ta' wara niltaqgħu ma' Daniela biex anke min jaħdem hawnhekk nissottoskrivu insomma din is-sistema. So yes, we've made a good headway u jiena għalija sodisfazzjon kbir li sar xi ħaġa. Sajna barra Richmond, bat kont bdejt ukoll Malta Health Network, kont president tagħha for 10 years. X'kienet di? Malta Health Network tħalt fiha bil-kappell ta' Richmond. A lot of NGOs in the health sector, daw tal-diabetes, tal-whatever, diversi, not in mental health, in different. Pero kulħadd għandu l-aġenda tiegħu. Ma mbagħad hemm ċertu areas komuni, cross-border directives, patients' rights, li dawna jaffettwaw il-kulħadd. U l-Ewropa ma tiddiljax with individuals, ikun hemm network. So
we formed this network of about 40 NGOs. Wow. Tajjeb, li għamil 10 years, but again, I stepped aside għax ma tistax l-għonet, taf inti, il-rol tiegħi li I get things going. But when they are going, I release. U barra minn dak kont anka fuq il-Community Chess Fund, fuq fizmin Mary Louise Preka, Kont parti mill-board? Supervisory Board, un-bat kont anka fil-restoration di tal-Knisja ta' San Pawl, tal-Belt, dik l-Spire. Again, ta' daw kolla associated, ġifiri, ma konċ infittxom, ma konċ tista' nefitom, per eżempju, dik ta' San Pawl. Kien ħabib tiegħi li kien filantropist u jgħin Richmond tina, per eżempju, 25,000 fis-sena. U kien iċ-chairman ta' Restoration Martin Lenga, għadu kemm għadda miskina u għadu kemm miet ftitilu għaw at the end of Deċembru. U kien għalli ma tajnix, sa' nista' ngħidlu le, jekk kien jgħini. Mux għektejnu ġurġin u kollaborazzjoni. U mbagħad spiċċajt insomma chairman tal-fundraising u da, so dejjem kont. Spiċċajt ta' bħal papa tiegħek fl-aħħar. Isek spiċċajt xorta ta' soċja ruħek ma' ħafna. Dik li meta kont ngħidlu qed taħli ħafna żmien għax daw affarijiet kont qed nagħmilhom waqt li kont għaddej mill-business, Ġifieri tal-Prozan aw tal-Richmond. Dak kien waqt li kont għadni naħdem. So kont isni mhux kont niddejjaq bil-missieri li qed jagħmel da xogħol, jiena qed ngħid spiċċajt bħalu. Ftaħt mill-aħħar ma kienx proġett għal-profit. Le, yes. Ma dak għalija sodisfazzjon legat kbir, meta tintaqa' ma' xi ħadd jew xi ħadd irċievi xitra u jgħidlek thank you da jew you made my ikun hemm xi daqsxejn kritika dejjem ta' tagħmel x'tagħmel ġifieri, però għalija yes li naħseb in terms of bħala achievement dik għalija l-iktar li t-tini pjaċir. Inti ġiri batejt minn Jena? No. kwestjoniet ta' saħħa mentali? Xej, no. Jena dejjem feliċi, dejjem kalm. Għandi kapaċità xi darba l-ewwel hemm jitlali, da kulħadd għandu trip switch tiegħu, però that's a very, very rare thing. No. Jena meta kun hemm problemi għax hemm ħafna episodji li għaddejta minn stress, però dejjem ħriġt ġifieri I have that sort of ability li I put it aside naħseb xi ħaġa oħra, il-problemi hemm tibqa', ma your reaction to the problem is what makes the problem. Għaw minn, per eżempju, jekk tagħmel xita wkoll I take everything in its stride. No, I am in that respect la fil-business, la fil-familja u laqqas fil-daqat ma kelli problemi. No. Kienem dal-kittib naħseb kien? Dyer, Wayne Dyer. Li kien jgħid when you change the way you look at things, the things you look at change. Yes. You cannot change the wind, you can change the direction of your sail. Kolla l-istess. Your reaction to a problem. U dena l-istess bħalta l-iswa ta' tazza, jekk xħaffol, jew ħafemti, tifhem. Jew ta' żarbun, meta mar is-sejżmen ta' għallu hawnhekk m'hawnx market, kulħadd ħafi, u l-ieħor qallu ma dan huwa potential market hawn kulħadd ħafi. Kulħadd ħafi, so skont kif tara l-affarijiet. And that is very much depending on the character of the individual. Ekku. Dejjem kelli dan il-ħsieb li mhux neċessarjament l-avveniment li jiġrilek imma kif inti tipproċessa dak l-avveniment. Dina. U anke li żomm il-kalma naħseb hija dak huwa preġu kbir. Dik għax tħallik tara l-affarijiet iktar ċar. Eżatt, għaw minnu nervus, anka fil-sewqan, jew fil-ġismu, jina kelli żewġ inċidenti ta' periklu, darba minnhom,
niftakar meta kont żgħir kellna fil-bidu ta' kont għadni l-kulleġġ kellna l-magni jaħdmu b'mutur għaw bil-bitċinek taf dan li tara fl-antik jaddu mal-pulis u dal-mutur ħarab. Beda jagħmel speed qawwi u daw il-roti li kellhom il-beveling machines bil-speed saru ċeknu, they became small. U nara l-workers kollha joħorġu jiġru inwerurin. All right, inwerurin, għax xi ħaġa li mhux normali. U jien tal-iblaħ li kont dħalt niġri fil-magna u tfejtu. Issa dak iku ħaġet il-flywheel kien fiha rota daqshekk mhux u tajjar il-bini, ġifri, ma nafx jiġralu, ħarab dal-motor, kien diesel engine, daw li dawar il-ġismu. So, dika ġismu esperienza. Għal-boħra u koll konġej bil-bot tal-naf mal-tempata għad daqsek jien, daqsek. Emmek bżajt, veru bżajt. Ma bizza kienet li ġifri għadħaneru. U bajt, sakem taġġa you get the xismu meta kont waħda li kelli wieħed li top guy fil-boats u kien abjad karti. Waqt li għaddejjem minn il-bizza avventura. Għat ma jitkellem u da, għatlu nistaw nitlu għalli ma nistax nitlu l-ura. Mal-tempat, kienem ċaħġa ħazina fil-weather forecast, anyway. Mux suppost riġna. Inti tkunu maqbudin, kontu maqbudin f'tempesta. Ma tistax tidħol lura. Xatlu jena nduru lura. Għax inti meta tiġi biex tidħol per eżempju f'port, jek tiġi u għandek il-baħġej minnaw, ma jtikx li xismu, għalli ma jistax nidħlu lura u kien neqpaw għaddejjin. Meta ma li bdiet, għatlu xaħra morru lura, għalli ma jistax, ma kux nifhem, la konna f'port u laqqa starboard ġifiri. So, dika kienet xie esperienza. Zajt għal-ħajtek hemm. Yes, I thought veru bizza kienet. Darboħra kell incident mort nitla minn b'sellun minn gallerija l-oħra x'kien hemm tifel ta' ħabib tiegħi u ma biex jiftħenna dal-flet u da sellun żelaq bija u spiċċajt mal-ħadid ta' taħt ġifieri jekk għaw il-balcony għaw il-railing, kont ma sajna mux xiwet. U imdendelek xie 3 floors għaw il-San Ġiljan, għat mux ħammud. F'daqqa wahda jissu xaħat. Għat najlek unbelievable di, jow tiġi ċertu saħħa ma nafx minn miljon kalla xie Anġlu, ma ridunix, għax tlajt, jissu tellani xaħat għabaddu u bist jien stess, I was surprised how Bis-saħħa tiegħek stess. Bis-saħħa tiegħi stess. Kif tlajt ġbit li lek nifsek mal-gallerija. Kif tlajt u kif bist. Ġifieri mhux I don't remember how. Biex nifmek ġifieri inti bat minn taħt. Minn taħt il-gallerija. Kelli l-weight tiegħi ma x'ismu. So I must have pulled myself. But I went over. Atletiċizmu kbir. Atletiċizmu kbir. Yes, biex tlajt. Kważi ma sal-appettajt. Ma nafx kif. So, anyway, daka, issa jow veru hemm xi power, we all have extra power, daw meta sometimes ikun fil-gwerra, u jgħalek daka xħiru, daqs ikun jaf, jiġri, naf li jiġri kun hemm accidents, b'karozza, dak li jaqpa d-dej, bl-adrenalina bat jaqa wara per eżempju sija ġili smajtom daw l-affarijiet. Le, jina konna fuħet li kien għala daqqa kien qiegħed jirkab il-mutur, għala daqqa ta' karozza, ħarġet ħażin del-karozza u tajritu. U baqa d-dej. Le, għam minn fuq il-mutur, neżal helmet, ta' xeba helmet l-sewwi, un-bad daħal f'koma ta' xi 4 xhur u xaġek. Xis, yes, kun hemm momenti dana. So, basically, taw kulħadd you know, the accidents as such, għat ma kelli, darba kont l-isptar kelli infection ma jafux minn xiex fil-blood, namel messaġġi ma kienx di, u John kien kważi salvanix darba għalli don't look well at all. U ġieħ, meta kont
fil-ħodu kont jisni xaħtefa bar bil-ilma, bil-dan, bl-araq, u domt 18, bacterial infection, 18 years, 18 days. Ħad pjaċir ta' was like, għatma kont l-isptar. It was like a... 18 il-ġurnat off. That was a week, kont ikun bid-drip, u meta dan inżel isfel, il-mobile naqra, u ħatma tela fil-kamra, jindejjem isfel, u da ġiviri, it was an experience, again. Skont kif tħares leha, you know, ġiviri, pero ma d-dejjaċ, bej il-mobile, bej ninżel isfel. Mbagħad darba minnhom ġiet tifel minn barra, u għalli nħoġu niklu għatlu ta' ma jistax t-dawraċ tiekol, għatlu li nafx nagħmel mort, isma nesa tisma tabib għalli biex nimxi, għatlu raħmur biex jatwila ta' naħseb indum sa' sewa ta' u ħriġt insomma, u le ma mbagħad ara ta' xej di taf li kien is-sajf September, u niftakar morna San Ġiljan għaw fej il-Gululu. Bej il-noise, bej taf li kelli samu sena biex imur lura. Il-19 days tiġa you feel the comfort. Kont għadni probabilment għadni ma fiqx bizzejiet. Tifex daw baqaw jiffalu għalli it was life threatening, di il-xisima, dil-infection u jafu minn fejġiet, etc. Le ma ġifiri. Kienu jafu minn fejġiet? Ija, jisibu. Le jkunu jafu the type. U what xismu jituwa, bajti baqaw jiffollow jawa, so that's the only one the time li. Ma, ton, xtaqt ninsaqsik naqqa mistoqsijiet dwar naqtar forsi bxejra soċjali, kif sviluppat is-soċjetà Maltija, peress li inti kemm għal żmien twil rajt is-soċjetà tiżviluppa, però kont parteċipi wkoll anke f'dak l-iżvilupp. Yes. Jiena ħanajlek fuq dik. Ganado kiteb żewġ volumi u 3 rajt Malta tinbidel. Bdejt nagħmel xi noti u tiġa tajtu heading kieku da rajt Malta tinqaleb ta' taħt fuq. Għax minn żmieni u għall-gwerra il-xismu huwa tremend. Sar fi żmienu ma fi żmieni xismu ġifieri jekk huwa ngħidu telecommunication, hekk pereżempju nieħdu toroq la kienaw traffic lights, l-ewwel traffic light kienet il-bla tal-bajda. All right? La kienaw VRT, la kienna global warming, la kienna l-AIDS, la kienna turisti kont tmur titla, għad niftakar titla minn Johanger, kont nkunu 4 forsi 3, ġifieri la kienaw television, fl-offiċċju. Kulħadd tipejjeb. Pejjeb fuq l-ajruplan. Anka sigarru fuq l-ajruplan. U bat one time kienu jagħmlu għannaħa u bat wara dana u bat xej. Ġifieri niftakar l-establishment of Air Malta, il-civil service, kif kumpaniji, per eżempju, kelli kumpanija, dik li semmejt iktar pre-stress, 999. Li batiġi ta' xetan jgħidu li l-lum hemm over 100,000 irreġistraj ditta ftit ilu xi 150,000 ditta reġistrat ġifieri. Malta. Maltin. Yes, Malta ma tarafiex illum, ġifieri. Issa jiena ngħidlek it's not for the better għax il-bieraħ biex minn dak kont ġejn intaqgħu gridlock, all right, issa deka all right, one off, imma malli jkun hawn traffic incident żgħir in a main road like regional road, you've had it. Ġifieri il-karozzi taf hawn Malta per capita, all right, hawn iktar karozzi milli hawn mill-Amerika, mhux per capita, ġifieri. Mhux hekk. So, l-istess daqs kemm hawn popolazzjoni biegħu 40 kuljum, 40 karozza ġdida on the market kuljum. Ġifieri dan I don't know where this is heading. L-oħra, the foreign nationals li hawn m'għandi xejn kontra tagħhom, però ma tkunx taf titkellem bl-Ingliż, ma tinqedix fil-xismu. U anke tkun taf dik mort nieħu drink ta' sliema u rrit kont għadni mal-mara, insomma, il-mara kienet ta' daħajja, U ordna gin and tonic.
U irridet tonic, ma rridx gin. Għatra, gin and tonic and the tonic. No, għatli, the tonic, there is a tonic. No, I want separate, I know, gin and tonic, but I want separate tonic. No, you don't understand. You know, that it is very... So, xħu daqet ma jifmux, ġiviri. Kelli għandi minn daw l-esperienzi jenu kol. So, Nasfaw ħafna nislet jismawna li kellu minn daw l-esperienzi. L-iktar wahda jena li d-dajjaqni, having established li jien personali as such ma namilx ok, d-dajjaq ma jkollix, manġorx wallet, forsi sibli 20 euro nek, jew forsi 50, all right, għaw naf min, għaddi ħabib tijaj, li jinek ma jkollix ma jkollix 500 lira, għaw 500 euro fuq, ma jkunx jismu. He feels safe, l-lum, għandek il-credit cardu, you can pay yourself, jismu. But having established the value ta' li għamma l-flus, li fizmin mosja, dak izmin kienu jaduraw l-alla folozzaw tal-dal. L-lum minn flok il-mammon għandek il-flus, għarajt, kullħat mħuħe. Naħseb li irrebaljaw għal-flus, għarajt, kullħat nesa values u disemmet anka il-president tajjeb fil-ċismu taħħa li għettajt xmeta għalla speċi kħet jitkelmu fuq korrabx għatla xinnis għandhom priority. Dak li jkun, jgħalli kiena xippur tal-korruzzjoni. Mux kullum kien, veru kullum kien, imma jek jena nistan naqla li jira iktar ħanuqot niddejja għaxaw dawk, jew għaxaw il-turisti, jew għaxaw il-construction. Kullħat jara għax il-ħajja for some veru improved. Salli għaljem ċertu ammonta nis li near poverty line, dak I know for certain. Ma tarax nis barra jittalbu, titru, l-Italja tara, l-Amerika rajt, tiskanda ġifri, dika u kol fenomen. Pero anka di tiġi tal-shelter, u homeless, jekk inti għat mal-mama, jew mazzija, jew man-nannu, dak xorta homeless. Pero għonek, it's not quantified fil-xismu ġifiri għaw element ta' nis li marru għaja. Pero maġġoranza ta' nis, yes, they have improved, għax l-ekonomija is good, veru, dika veru. Pero at what cost? At what cost? U meta titfaħħom fil-bilanċ daw l-affarijiet ġiri tikkonkludi l-għalat li Nikonkludi. għall-aħjar. Nikonkludi, yes, nikonkludi li in my time we were better. X'inhu ma d-deċiżjoni tħżiena li ħadna għax sintendi jiena nħoss li l-ekonomija hija tajba. Hija huwa sinjal tajb jew Yes, tajjeb, all right, ma għan tajjeb. Però ovvjament kollox fih prezz. Yes, eżatt. U inti bħala xahar li kont fin-negozju tifhem li jisma' billi għandek xi ħaġa ma jfissirx. Ħarajlek. Għatlek li għadni kem ftaħt di taġdida biex tiftaħ account. Biex tiftaħ account. I know anka jow biex titkellem ma xaħat minn bank, xej, ma taħbaċ. Jek jgħidu jkellmu huma, għalas ma tirrispondix u xismek kol jom u somma u l-axħar transaction li għam kamand. Esma, esdes għattilom darba minnum dina investigation you just checking my xizma. Importa tajd li minn int, jien nafma minn l-ma tajba, int tistaqsin dak l-affajt kolla, jien ma stax najdlek ma. So, yes, life for the businessman is very difficult. Dil-bicċa xol ta' money laundering, mux ħalqot najdlek, nitlu fċertu xismu ma miskin dak forsi għax tilef irċevuta tal-vet, spiċċa, jgħamil xie ġumej ġowa. U minn dana, so yes, memx, there is no real, xisma, justice there. X'u mal-lar deċiżjonijiet li ħadna allura biex wasalna saw? Għax kell jien kif narajjen mill-perspettiva tiegħi, mhux kellna pajjiż li kienet jiżviluppa u ovvjament ikun hemm ħafna opportunitajiet meta kollok dat tip ta' pajjiż. Le, l-ekonomija. Però x'imkien ħadna xi deċiżjonijiet li ma kinux tajbin żgur.
il-modell ħażin. Il-modell issa da ma jistax tirranġaħ f'daqqa, ma jistax tajt issa f'daqqa waħda barra, issa bil-mod il-mod. Il-modell li għaw of this the construction, tajjeb, and you need people for it. Għax ma kellu ma tarax Malti jiġbor il-refuse, ma tarax Malti f'construction site. Kolla foreigners, we need these people. Ordna xi ħaġa, pizza ġibielek delivery, ta' affarijiet kum detajt li ma kenniex qabel, ġifieri, qabel kellna tal-kull pastizzi jew tal-qassatat, ġifieri tmur inti. Ġifieri xem ħażin fil-modell li. Le, we are, the island is bursting at the seams. Kif insewwa? Issa, dika, it takes time, meta tagħmel żball bħal dak, jekk nista' ngħidu żball, mhux ħajkun bil-mod il-mod, jekk jiena in the last year or two I became overweight by 20 kilos, ma nipretendix li is-saħada dawk il-20 kilos bil-mod il-mod, ġifieri. Il-proċess jiena m'iniex politiku, nafx kif jista' Però inti problem solver. Yes, I am a problem solver. L-għanet, you stop inti li tittara fej wasalna, mu l-imsida. Identity, issa mux identity Malta, identità. All right? U tarom jisom katil bil-berja jisaddejjin u biex jina kelli l-kerer saw mal-mara biex jittamil permessi u karti u laqqasna fi ġiviri għandu jisir dak il-kontroll ma ikun tittara x-diffikultajiet u dak xumbat dik il-karta ma I don't follow them myself. Imma daw il-problemi speċa qed nifmek speċa għaw kabbarna l-popolazzjoni brata rapida ħafna li qed titfa' ħafna stress fuq l-infrastruttura ġenerali. Però kieku inti jiena kurjuż ħafna biex nifhem jew nistaqsi. Kieku inti ikollok tagħti parir bl-esperjenza kollha tiegħek illi tidħol f'sitwazzjonijiet tara x'inhu mal-problemi u tibda solvi bil-mod sama sitwazzjoni titjib. Kieku Tony Gullajmir, minn fejn jibda? Għax darba saqsew li għatlu kelli nkun Prim Ministru, jew da nagħmel li għajt Seneca li għalda the most corrupt state is the one with most loss. Konna fa bil-Latin, ma tħalli għanajda bil-Malti biex niftehmu. Iktar ma jkollok liġijiet, iktar jkollok korruzzjoni. Għalla kull ewwel ħaġa li nagħmel nara ċertu liġijiet li għandna u bl-Ewropa żdiedu. Il-bieraħ mort nitfa' parcel, imposta parcel, għat-tifel joqgħod Milan, billi on not ħanaj xi ħaġa da joġbu l-kafe Malti, dak bil-romfol, bil-arezetta u da tixreħ minn post il-belt, insomma. Mort imposta. Ma jagħmel nienu. Ma dak tista' tixreħ lest minn borġ, ma da lest elwi. U da għalli reġistrajtu online. Reġistrajtu online xini. Għalli xissa, għaddina fi żmieni ma kunux għalli issa għadin fl-Ewropa. U bat għalli da kif għamiltu online, għalli sa għandu mun nofsija. Għattu jina minix. Tal-posta? Tal-posta, biex għallissa daw tiġa, u bat għamil il-ju, tajjeb, u l-Italja tiġa jafu li ġej pass minn Antoni Gullajmir bil-kafe. Yeah, which is good. But again, sa jiena għandi l-mezzi u forsi ikun hemm is-segretarja darbohra ngħidilha mela online, però għaw ħafna nies għazdeja ta' telefoni. Ma inti għamek titkellem fuq ineffiċenza. Inti għatli isma' li Seneca qal. Seneca kien stoiku. Le, mhux storiku, filosofu. Stoiku, filosofu. Iktar ma jkollok liġijiet, iktar kun hemm korruzzjoni. Tajjeb. Issa, li qed ngħid li hawnhekk il-burokrazija li għandna startups, kien hemm artiklu reċenti li mhux veru jgħinu l-ekonomija. Startup, very, very few they make it,
Ora, jamlu, xismu sustainability of startup is not easy. Tajjeb, ġviri, qed taħli l-flus, qed taħli, anyway, that's a different subject. Pero biex tibda negozju l-lum, veru diffiċli, tajjeb, bil-promotion kollha. Iċekja li waħda kien stoik, Seneca. U batajdi, u fittix li quote simili ta' di ta' waħda Ayn Rand li għalet kazzati fħajeta, pero għalet u koll li meta inti tgħix f'territorju fej il-liġijiet jipproteġu l-min huwa bażikament korrott. Ikteb Ayn Rand, A-Y-N, R-A-N-D, corruption quote. Għax ġit fideja ġimejl u ma nistax niftakara ek off the top. Pero hija simili għal jettajt inti. When you see corruption being rewarded and honesty becoming a self-sacrifice, you may know that your society is doomed. Pero dik għanda parti oħra, dik il-kwotazzjoni, fejtajt speċa il-liġi frok t-proteġi kontra dawk in-nies, t-proteġi dawk in-nies kontrik. Yes, yes. U l-oħra li in silence, meta inti ma titkellimx, tika hija complicity to x'isema. U interessanti li qed nisma' lilek titkellem fuq dawn l-affarijiet għax ħafna drabi il-perċezzjoni hija li dis li jagħmlu l-ammont ta' flus li għamilt inti u li qegħdin fin-negozju ftit interessom fuq il-korruzzjoni. No. L-għonet forsi rikorroġik meta għattajt l-ammont ta' flus li għamilt. Jo, l-ammont ta' negozju. Negozju għamilt ħafna, pero I haven't amassed any fortunes, let's put it clear. I had a very good life, all right, pero I am not a rich, I am a rich man in my heart, in my mind. Experience. Yes, but I don't claim, għatlek, jena ħosni miljonarju, I'm not a millionaire. Let's put things in the perspective. But I feel I do, because mandiċ ekonomija dik ta' stinginess li dik għalija jekk għandu jeżisti infern għal dawk in-nies li għandhom il-flus u ma jonfquhomx u jibżaw għalihom. All right? Dik kif narajjena. Ġifieri. Ma biex imorru lura, speċa ħafna drabi n-nies jaħsbu fuq in-nies tan-negozju, int kellek ħafna negozji, le? Yes. Li l-etika tagħhom hija ħaġa li hija maljabli u nara merkurjali speċa. U rari għajla tisma' titkellem speċa. U hemm min veru li as long as jagħmel l-objectives jara l-kulħadd dubbien jew jara l-kulħadd nemel, ġifieri u m'għandu l-ebda rispett, yes, jeżistu. Però mbagħad taf kollox ġifieri there are crooks and there are nisimgħu ħafna kontra ċertu setturi ta' whether it's avukati, whether it's assassin, ma doesn't mean li kulħadd huwa hekk, hemm nies li huma tajbin, u hemm businessmen, anke politicians, hemm korruzzjoni u hemm min hu onest. Issa, li tara which part. Ġiet ħajjar tal-politika jew inti? No. X'kien? Qatt ma għax naħseb politika. L-ewwel net, some people go in politics as a means of making money. And I made my life, not my money, because through my business. Hemm ħafna politicians li daħlu fil-politika mhux veru biex jgħinu n-nies. All right? Qegħdin hemmhekk biex to enrich themselves. U qatt ma ttiratni kif ma jittarrenix, pereżempju, xi particular sport. It's very commitment, tamel x'tamel fil-politika dejjem ħadd irfes fuq subaj xi ħadd. Ġifieri it's a commitment u jekk tkun onest veru u ħataqla fuq wiċċek. U ġerment mhux ħataqla grazzi, però mhux dik, sempliċement qatt ma kellek dik il-ħajra. No, ma kellix. Mela, għandi xi mistoqsijiet minnant il-patruni tiegħi tagħna. Mela, x'puntajt? The ancient Roman philosopher Seneca was a Stoic who adopted, etc. Issa, Ayn Rand il-kod kompleta kienet when you see that money is flowing
to those who deal not in goods but in favors. When you see that men get richer by graft and by pull rather than by work, and your laws don't protect you against them but protect them against you, when you see corruption being rewarded and honesty becoming a self-sacrifice, you may know that your society is doomed. That's the end of democracy. Meta said for it. U kienet taf xaġa dwar the end of democracy għax i kienet maħruba mill-istat Sovjetiku mbagħad marret l-Amerika. Sovjetika di. Rend nsejt eżatt mill-istat Sovjetiku kienet telqet u mbagħad marret għamlet ħajja l-Amerika, kienet kittiba kważi anarkika fil-ħsibijiet tagħha, għandha xi ħsibijiet li huma pro-business, ħafna pro-capitalism, pro-free market. Ħarġu ħafna nies ikella ġgaj ta' niesek madwara illi speċaraw mithom bil-filosofija tagħha. U minn hemmhekk ħarġu ħafna nies li kienu popolari ħafna jew kienu influenti ħafna fuq the world stage. Alan Greenspan li kien il-chairman tal-Federal Reserve. Inti qed nara li inti su wkoll. Daw l-affarijiet interessawni ħafna. Yes, proset. Daw l-affarijiet, jiena lek nagħmlu ta' dal-podcast. Nagħmlu dal-podcast għax ma kellix edukazzjoni formali, allura niltaqa' ma' nies bħalek li jistgħu jtuni di tip ta' esperjenza u edukazzjoni informali. L-edukazzjoni l-għonet it is in manners, ġiviri li kun taf iġib ruħek li jem ċertu etikett, ġiviri mux edukazzjoni ta' skola kif jizmu. U besides which, ħafna jena il-students għaw li kienu miħaj il-kolleġġ li dew kienu jihdu first in this, first in that, u the prizes jena darbaħat premju, consolation prize għandu kun konċej tal-axħar. So, ma konċ studju. So, kien ħafna nis mill-università jkunu specialists, jkunu technocrats, pero mbagħad dak id-dipartiment ma jemlux affarijiet oħra. So, naħseb l-education, the education streetwise ġifieri, that's one of the best. Nafu ħafna businessmen successfully ma marrux. All right, ġifieri. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jett nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallia u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Għafa sabru. L-mistoqsija minn għand Adel, x'inhu huma l-iktar kwalitajiet importanti skontok li għandu jkollu bżonn negozjant? Naħseb li integrità, tajjeb, vision importanti jekk ħadd tagħmel xi industrija, però li jkun hemm rispett, dik definitely, naħseb li number one, respect for your workers, for your staff, għax dan inti ma naħseb li ħataħdem waħdek, meta ħataħdem ma' xi ħadd huma jdu jaħdmu għalik, ġifieri turi rispett. Integrità, alright, ikun hemm commitment, ġifieri għax tajt illum m'għandix aptita, jekk għandek aptit jew li titmur. Consistency, ġifieri of purpose, ġifieri jekk nagħmel da titteqpaddej, ngħid waħda tal-7-Up, I don't know whether you know it, why 7-Up is called 7-Up. Le. Għax il-founder ta' 7-Up falla 6 darbiet. Kellu different venture u bat fis-7-Up kien innexxielu għalhekk qiegħda 7-Up you know that. So I think so there isn't any single attribute. I think it's a combination of hard work, consistency of purpose, direction, loyalty, empathy, and basically I think. And I guess it's taking an opportunity when you find one.
Of course, issa, dika, Edward de Bono kiteb ktib, just on opportunities. Opportunità tista' jew tagħmel systematic search for it. Jew kombinazzjoni taqa' in your lap. Tista' taqa' in your lap u ma tarajiex. Jew tara opportunità too early. Taf każi fej xaħat kellu dejja ma kien kmini wisq. Jew tard wisq. So opportunity is taking a decision to do something at the right moment. Yeah. Okay? So, mux wara, u you do something about it, xaħat ġi kif semmejt fil-kas ta' teknologitani idea, it was an opportunity, xaħat ta' idea, he fed me with it, u mor tamil ċaħġa fuqa, and that company was born. Mela, temmen falla? Mela tisaqsija temmen falla għadellu kol? Defsa, t-nej saqsijiet. Nemmen, mux kif we depict God f'ċertu reliġjon, ġifieri li hemm xi entità ikbar minna, xi creator, yes, in a different way, yes. Nemmen that X'inhu ma' differenzi? naħseb li the way that ċertu reliġjonijiet they depict, xismu per eżempju għajlek, da misterju xie jifieri, jew ħanifhem ma nifhimx. Ġifieri ċertu reliġjonijiet, il-liġijiet għamluhom huma mhux ġejjin naf li prinċipji li ma tistax tagħmel ħsara l ħadd ieħor. The main principle is love. If you love, mhux ħanamillek ħsara, mhux ħanamillek mhux ħanisirqek, mhux ħanħodlok il-mara, you know, these are. L-aħħar mistoqsija minna tal-Patreons il-lejla. Il-mistoqsija minna Jurgi Rakulina li għadak il-sunjur temmek, għadak il-gustus ta' daqna. Kolta tinkellmu barra. Li għandu naħseb interess fl-impriża, naħseb għalek ġijaw il-suspetti għaj il-lejla. Mela, bħala imprenditur ta' suċċess kbir f'ħajtek li bdejt il-karriera tiegħek fi żminijiet fejn l-ekonomija Maltija kienet għada qiegħda tinbena. Taħseb li llum il-ġurnata għall-imprenditori żgħar ġodda aktar faċli biex tibni kumpanija u karriera ta' suċċess jew aktar diffiċli bil-kompetizzjoni u s-suq differenti u miftuħ li jeżisti llum? L-risposta għalija sempliċi ħafna, iktar diffiċli. Illum iktar Iktar diffiċli. diffiċli, yes. Għaxa, you know, hemm areas tista' tkun laki jissib xi niche market, per eżempju, konna nitkellmu teknoloġija li tagħmel xi invenzjoni xi software u xi affarijiet, però daw li għamlu l-programming u fl-industrija naħseb jien nara li diffiċli. Hemm numru ta' suċċessi ta' ġifri dejjem xajdulu. Mbagħad jista' jkun pereżempju għadni kemm għamilt partnership ma' wieħed għalih di ma teżistix. Kooperazzjoni inserta da kien impjegat u għamilna x'ismu. Kien impjegat tiegħek ġifieri? Le, kien impjegat x'imkien. Laqa u għamilna ditta, I was financing him, I'm financing the operation. U mxa dajba, so far we are in procurement. X'ġifieri we are in procurement? Nitlu għal tenders tal-gvern, ġifieri, qed naraw opportunitajiet, per eżempju, hemm xi ħadd għandu bżonn javvanza, naraw restructuring, u naraw kif nistgħu ġifieri niftħu. X'inhi għall-kumpanija? Kompanija bħala sem ġifieri. X'isem x'tagħmel? Il-kumpanija ġdida, Okto, semmejnija. Okto? Ġejja minn Octopus għax għandna ħafna affarijiet in line. We identify opportunities u tiġa għandu kellu ditta tiegħu li għamel daw l-energy audits u daw l-affarijiet. Sewa. Pero we're looking for other opportunities fej we can broker hemm xi ħadd għandu idea, per eżempju, u ngħinuh per l-esperjenza tiegħi plus l-esperjenza li għandu tas-settur. I think we combine. Speċifikament is-settur x'inhu allura, enerġija? Le, daka wieħed minnhom, imma aħna neħdu per eżempju tenders tal-gvern, we supply
anything li joħorġu mbagħad naraw opportunitajiet ikun hemm markets aw kontatti mill-Ewropa mill xi jaqmel hekk u sissa il-xogħol tagħna huwa nieħdu tenders tal-gvern basically. Sewa. Ġifieri aħna ma Nfittxu l-lista tal-procurement. dak toħroġ kull ġimgħa, naraw li ma x'ismu tapplika, mbagħad nirċivu xi inquiries waħedhom nikkwotaw għalihom. So basically we do not produce anything, we are marketing any product li jiġi fidejna jew qudiemna. Il-tenders ta' gvern joħorġu kull najt tal-gvern jista' jkunu ġifieri entitajiet, pereżempju MCAST jew Transport Malta, ta' kulħadd għandu bżonn xi requirement jiġu listed, tittenderja għalihom, u ma għamilna mill-bidunet kellna very good rate of success. U da Kemm ilkom għaddejja bjedi? u dam jisu għamilna 4 xhur like trial run u tela il-ġob biex jidħol jaħdem l-enterprise. Wara 4 xhur diġà tikolkom bix-xogħol. Yes, mill-ewwel. So that is, u li t-tini ta' xej. It-trill ta' Li qed nagħmel xi ħaġa. tan-negozju. Però naħseb biex tibda llum jekk ma jkunx hemm backing għax il-banek venture capital ma jeżistix hawn Malta. Hemm xi forma ta' firma diffiċli, jiġifieri. Dak iż-żmien naħseb iktar fi żmieni kien hemm Virgin Mile, kien ħafna affarijiet li x'ismu li u tara most of the industries. Kien hemm industri li bdew u spiċċaw ukoll, ġifieri, I mean. L-opportunities jkunu qegħdin hemm, però illum ir-regolamenti biex tagħmel xi ħaġa u you comply badi u mal-oħra, it's very difficult. Dik nara għamilt lista, dik nara ilu ta' xi 50 regola li nidem għaw businessmen li jagħmel to be in business. Alright, kulħadd jaf li tittamel il-tax return, l-employment ta' l-istatistika, mbagħad hemm il-non-smoking directive, sexual, insomma daw għamilt lista kollha ta' 50 liġi li tista' kważi timpjega wieħed fuqhom. Fil-fatt Qabel ma kienx good manufacturing practice, pereżempju jiena meta konna qed ngħidlek għamilna l-proposal ma jiġu health fil-xismu fil-settur tal-health u tal-old people's home jiġu l-standards u il-regulation ħafna aktar diffiċli, tkun veru professional. U da l-MLRO l-anti-money laundering. Ġviri, kważi ħalqet industrija sieħa, ġviri naf kumpaniji li jessa timpjegaw n-nies biss biex jieħdu ħsieb l-anti-money laundering, AML. MLRO tiġi money laundering xi ħaġa officer. AML anti-money laundering. Fil-fatt għandi ħabib li fetaħ kumpanija biex iforni kumpaniji forsi medji jew iżgħar blajnuna biex ikunu jistaw jagħmlu dan it-tip ta' il-compliance tagħha. Il-compliance. Mbagħad hemm l-ora llum dit-tikbar. Mhux l-accounts jaraw, hemm l-ESG, environment, social, governance. Ġifieri, again, that's biex iżomm biex x'qed tagħmel ħabba l-carbon footprint, x'qed tagħmel biex tikkonserv the energy. Dawna huma kollha pressures ġodda fuq qabel fi żmien ma kienx jeżistu. Tifhem, ġifieri regolamenti ġodda u dejjem mbagħad bliju iktar u iktar. Ġifieri fejn qabel fejn naf. Palissa mhux qed niftakar ma hemm ħafna affarijiet li ġejjin regolamenti li applikaw għalina li it makes life iktar more diffiċli. Iktar komplikata. Iktar komplikata. Health and safety u għasnafu. So, no. Pero jiena nasab li probably l-iktar ħaġa li kienet biex ta' vantaġuża għalikom dak iż-żmien kif qed tajt li kien hemm ekonomija li kienet għadha miżviluppata xejn, konna qed noħorġu mill-gwerra, kien hemm soċjetà li qiegħda tistenna biex tara kif ħadd tiżviluppa ruha, kien hemm nies bħalek li raw il-potenzjal. U llum I think l-expression hija more technically technologically
oriented, ġifieri kollox settur fejn business kbir huwa f'affarijiet very high technology. Mux industry. Mux industry, ġifieri iktar f'daw l-affarijiet ta' online.com company u development. Jekk ma jkollokx ġifieri expertise f'dak il-linja, mhux qed mur x'tagħmel ta' żraben, orajt għalija pereżempju bħal semmejna ta' Nenus Bakery, ġifieri però ma bdewx illum laqqas, illum imxew u sviluppaw ċertu linji moderni. Kien hemm ditti antiki li oħra pereżempju tal-Vortex, huma dak ngħidlek li mhux huma jagħmluhom, it's all made by other companies, m'għandhom il-marki tagħhom, tifhem ma x'qed nagħmilhom reklami ma. Have you ever been to their shop in Marsa? Dak bdew ġifieri jagħmlu huma. Anke dort mal-fabbrika, mhux huma għandhom isodel barra. Li mhux il-fabbrika ta' barra, mhux fejn jipproduċu, ma fejn jfasslu, fejn jiddisinjaw. No, that's a success story. Oħrajn vizjonarji daw. Però niftakru, dak infatti meta kont qed ngħidlek min joqgħod, da għandu jkun bistom lilhom dawk. Le semmejthom ta' Borġ. Mr. Sunny Borch kien il-chairman tal-Malta Development Corporation dak u bat one time. Incidentally, jiena wkoll kont għamilt kont direttur f'Malta Development Corporation, Malta Maritime, kelli ħafna dejjem ġifieri barra il-business u barra again bħal papa. U barra il-filantropika u il-voluntary work dejjem kelli x'ismu xi settur għaw daw tal-komitati u mentoring society barra li għatlek tal-Malta Health Network hemm lista sħiħa li ninsihom. Ton, grazzi ħafna tal-li ġejt saħdejna il-lejla. Ħadd pjaċir ħafna. Għadna ħafna pjaċir bik. Ħafna pjaċir bik. I will be one of your Patreon, yes, all right. Naċċettak bil-qalb kollejna. Titnikrea klassi għalija. Naħseb li you're doing, ħadd pjaċir ħafna. Skużani li kena dawk l-intermissions, but... ġilgħalna ħafna iktar tinkwetaċi ġivri kell... ħadd pjaċir u... Il-valur li jiena personalment u perswas minn sema ħadd minn din il-konverzazzjoni, il-perspettiva li xaħat bħalek jistajtina, xaħat intelligenti, li jirriskja fħajtu, li huwa riflessiv, li ħob jaqra wkoll, li kien parti mill-iżvilupp tal-pajjiż. Il-mara tiegħek naħseb ħadd hu pjaċiru xekk. Il-mara tiegħi, bro. Ġifieri meta ngħidlek xi darba ħaniltaqgħu mal-mara tiegħi. Jekk tintik in-number iċċempel u biex. Żgur xi darba ħmur niklu u ħanlaqak mal-mara tiegħi u ħadd intebaħ li din spiex ta' il-mod kif tħares lejn ir-rwol tagħha fil-familja. Jiġbaħ ħafna. U fitta ġifieri biex noqgħod attent li ma waqqax fuqi. Mhix daqshekk fitta naħseb dik l-inqas ħaġa forsi għalkemm ġifieri tkun tridni biex ta' mizmum, sewa. Pero l-iktar il-ġabra tal-familja. Le, u li jem limitu għal kollox. Tifhem u li nissoċjalizzaw, per eżempju. Ġifieri, tant bdejt nara dan il-bilanċ. She's family, but at the same time, she likes to socialize. Yes. Mela, darba filta li joħroġni Madonna. Mux sad, lejna emmek mux joħroġni meta konti bur id-dar, ġili ejja xħan morru naraw film. Għadik kienet iż-żommu kon, jow ejja ħammur. Isma, it-tiexa li għat nifqaw. All right. Grazie. Tajjeb, Ton, grazzi immensament. Grazzi. Saħħa. Good night. Thank you. Proset. Proset, Ton. Mela, tlaqna?